Nasib il-klassik net l-ewwel post illi fiha stajt illi nibda nfajjar spiritu pront dal-ċajt illi jiġi f'moħħi. No. F'nofs il-leżim. Min jgħajjat jien beżżani ħafna. Jay-Z u l-Papa huma l-istess persuna. Dak l-anzjan illi qiegħed jieħu ġelat fejn il-baħar. Xi ppurtaħ kemm ikbir għaż-żejża tiegħi. Bil-telefon najdu kemm għal-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Ma nifmux dwar x'qed irednu Nistaqsu kif u x'fatta u fejn Il-Parla Staġġar! Fuq il-Parla Staġġar! Mela, tlaqna? Mela, waqt li qed nieħdu l-kafe, nixtieq nirringrazzja lill-sponsors tagħna illi jgħinuna biex ġimgħa wara ġimgħa jkollna mistiedna inkredibbli bħal m'għandi illum għandi il-Jamies. Kompliment. Bro, diġà kont persuna li kont nara simpatika u għandha talent u għandha personalità unika ma wara rajt ix-show xi ħaġa oħra. Grazzi, Wara rajt ix-show xi ħaġa oħra. Napprezza. Qabel ma nibda nistaqsim mistoqsijiet kollha li għandi għal-Jamie nixtieq nirringrazzja lil Browns, il-Vinja Capricci li jipprovdulna b'dan il-whisky Jergo Delicious, grazzi li SS il-bib tagħna tal-Maple, Apex Media li jgħinuna bl-SEO, grazzi kbira għal Kutriko, wellbees.mt u għal-post fejjena nagħmel ix-xirja tiegħi, Garmin, Business Labs u 998-66425 u għan-numru ta' Stelmeri kbir għax inti Stelmeri bħali. Mela. Dak huwa Derek, ħabib kbir tiegħi. Derek naħseb ikbar minnek u Andrew Gallia. Andrew Gallia tal-imsena. Andrew Gallia naħseb. Kemm taħseb li għandu żmien? Jekk nistgħu nikxfu. Kemm għandek żmien? Ta' 2024. Ta' 2000 xi ġifieri. Le? Fuck. Isma, da ġa storbju, so għet ħafna fuq id-nejja. Skużani. Mux it-tortijak, it-torta l-inġinerija, illi ma milnix soundcheck bl-entuzjazmu li għanna li jkollna l-Jamie fuq il-podcast. Isma, vera grazzi tal-li ġibtni għaw, għax ħassajta stramba l-istudentni. Għala stramba. Għax, anka bdejt nara l-guests l-mistidna li kunaw. Fis-sens, huma nies li ġermet uħossni intimidad minnhom, dant kama nies. Taħseb li nies iħossuhom intimidati mill-kapaċità artistika li għandek inti? Serna, ma fis-sens meta tgħid mela l-għonet grazzi tal-li taħseb li għandi kapaċità artistika. Baxxi l-oħra oħra? Grazzi li għandi kapaċità artistika. Tkunx li. Le, ma fis-sens. Għandek kapaċità kbira. Għaw ħafna nies li huma. Ija, u ħafna astronauti, u ħafna nies jagħmlu l-fiziks, tajbin, u ħafna. Fil-teatru, anke fix-xena tal-arti f'Malta, għaw nies vera bravi. Mid-darba welf. Però jekk ikolli nkun sinċiru skiet, jiena nħoss li inti parti mill-aktar tier għolja ta' nies li huma li għandhom għall-inqas il-kapaċità illi iżommu udjenza magħhom il-ħin kollu. Kompliment kbir. Imma naħseb għandek hemm ħafna evidenza f'ħajtek illi turik da? Fis-sens nirreaġixxi ħafna r-reazzjoni tal-udjenza jien bħala attur. U dik ir-relazzjoni bej l-attur u l-udjenza inħoss li I can play with it. You know? Kidem momenti, mela, daf kuntest li jena għadni kif mort u nara il-show tijak, illi minna għek ħatibqa sejjer u tamela, Iva, infatti nishtiq. U tamel wihra, kemm il-wiri għamilt di? Il-lum ħatkun l-34 wahda kmin sejjer. L-34 wahda, imma b'kollox ħat għamilt 53. Issa tal-għani għal 58, għax kena niftu iktar. Incredibli. Mela, da kollu għet najdu fil-kontest li ġejt nara dan il-one-man show tijak, kon ħafna nisqalu li tajjeb u kemm kapaċi u kemm ħatitħaq. Pero jiena kont letteralment fuq xefer esseġu lejl sħiħ. Ejma vera bejt narak. Għax nuanced, men, nuanced, ġiviri, tibda tara il-kapacità tijak li tikkontrolla l-udjenza, il-kapacità tijak fil-kidba, il-kapacità tijak li toħroġ temi li huma sensittivi ħafna u fl-istess ħin qed iddaħħaq tiphom meta
Ma Le, isma, jew kella irridu namlu spoiler alerts gbar. Spoiler alert, minnhom tagħmel wieħed minnhom miet. L-usta dawne, le mhux fjera. Fl-iktar moment li fej ħatiħor kien forsi faċilment ħafna joxa, ħafna drammatiċiżmu, affarijiet hekk, inti kellek, insomma, għandek kapaċità kbira li fil-li id-daħħa, fil-li ġallu jirrifletti. Mela, nibdew bl-istorja tiegħek. Inti minn? Jien minn Birżabuġa. Dik il-parti hija fatwali. Mela. Hemm ħafna 60% ta' show nħoss li huwa 60-65% nħoss li huwa minnu. Sewa, u mort tal-Amaris ukoll. Mort tal-Amaris, eżatt, fis-sekondarja. Flima punt iddeċidejt li inti ħataqbad din il-midġja ta' attur, kittieb. Ara, kont wieħed minn daw it-tfal illi ommi kienet tbassasni f'kollox bil-Malti. Jiġifieri l-ommi nħoss li għandi ta' xiex nirringrazzja. Però il-teatru kienet futbol provajtu. Ħabba l-mami? Ħabba l-mami. Insomma, l-futbol għax taqtin. Ok. Fiex kienet id-defsek il-mami għallu? U kantu, kitarra, u korijiet. Fl-arti kienet t-prova. Il-mami artista? Le, laqqas xej, ma naqbel, ġifiri, kont l-ewel tifel taħħa u kont il-mimmi tajneja, ġifiri, kont l-infisset biex nkunu nejdu, biex nkunu għedna kollox. U l-teatru kienet dik il-ħagġa li vera baqat miegħi u l-ħagġa li vera baqat nagħmel. Plus dak iż-żmien kont immur id-Drama Center. U hemmhekk kien hemm play dak iż-żmien kienet tiġi produced mill-iskola stess il-Manuel. U daw kienu għasmu xierba t-tfal, kont wieħed minnhom, insomma. U baqgħu, ġifieri xogħol wara l-ieħor dak żmien kien hemm teleseries ukoll. F'Salb it-Toroq. Tiftakru? Aħna għandna aneddotu interessanti, ħallik tispiċċa. Salb it-Toroq l-istess, ġifieri dak kelli xi 8 snin jien, u ommi kienet ħaditni ekstra hemm. U l-parti tiegħi kienet esplodiet, ġifieri da sal-aħħar tat-tieni staġun. X'kien eżatt da Salb it-Toroq? Kien drama? Kien drama, da kien serje ġifieri fuq 4 tidjar, insomma fuq 4 familji li jgħixu fl-istess triq, insomma. Xi ħaġek. Ma it-tema ċentrali x'kienet? Kemm il-konflitt bejn daw il-4 familji? Teleserje Malti, insomma, ġifieri dik qalbet għal dak u dak ma insomma. Imma mhux komedi. Le. U l-rwol tiegħek x'kien fejn? L-ewwel kont ħadd bħala ekstra f'da show, jien ġifier kienet defsit jommi ta' 8 snin nsabbat il-ballun maċinta, taf kif? Mbagħad kien ġi direttur fuq Charles Strout. U kien qal isma' ħanejt il-kittieb biex iżidlek il-parti. Ġifieri daw il-ġurnata naf il-sa 3 episodji oħra ma kienx għadu miktub dal-serje. Insomma, u l-partija. Imma għalfejn għażlu li iżidlek il-parti? Għaxa ġobtu naħseb. L-imbixra ta' talent xtajtu riħ bħala tifel li kontet t-xutja l-ballun mal-ħajt. T-xutja l-ballun, ma kien miftakar, kien għalli nġbor l-ballun niqaf, insara mal-ħajt. Kien għalli ħanżillek il-parti. Insomma, użid il-parti. Kontu hu għos non set? Yes, konnu hu l-bas ta' ħajti, ġifiri dej, għadni sissa, ġifiri l-istess pjaċir, l-istess eċitament. Jienu nirreċ ta' għadu I know it's my calling, taf kif, kieku jien nistan nirreċ ta' bis, f'ħajti. Nirreċ ta' bis. Mela, dejt fuq Salb it-Toroq. Issa li ġara li kien. U kemm dom ta' dej bieħda Salb it-Toroq? Għax mbagħad li kien ġara kien li dak iż-żmien ma tantx kien hawn subin ta' 8 snin jirreċtaw. Taf kif? Allura jekk hemm ġifieri għamilt sa xi 14-il sena. Jekk hemm karattru ta' tifel. Automatikament. U dat ngħidu television u teatru? Iva. I mean, li kullaki ħafna. Nħosni x-xurtijat, u. Illi tosok x-xurtijat għax, speċa kif nimsa ora xena Malti janti, ġatajt ħafna opportunitajiet. Għax dak iż-żmien, fis-sens. Ma tantx kien hawn ir-ruoli għal subien. Allura kellek ħafna iktar opportunitajiet. Allura kelli opportunitajiet għax naf kont qiegħed fuq it-television. U l-preferenza tiegħek x'kienet it-teatru jew it-television? Għada s'issa teatru naħseb ta'. L-ewwel qed ix-xena tat-teatru f'Malta hija ħafna iktar professjonali nħoss u l-istandard huwa ħafna iktar għoli minn dak tat-television. Avolja, ovvjament. Hemm affarijiet tat-television li jogħġbuk?
Imma iktar teatru. Naħseb kuntent ħafna iktar b'xogħol fit-teatru milli b'xogħol fit-television. Għalfej taħseb li l-standard huwa aktar għoli? Għaliex l-ewwel net it-television jieħu rid ħafna flus u ħafna fondi. U f'Malta naraw fis-sens naraw kbiru, jiġifieri jekk irridu nipproduċu xi ħaġa, preferibilment nipproduċu xi ħaġa Massiċċa. sew kbira, ma nistgħux. Fis-sens jekk inti kapaċi tipproduċi bil-budget li għandek, jien naf kamera kafè, għalfejn ħadd tmur tipproduċi Breaking Bad. You know? Taħseb Ma tistax. nitfaw wis biex għalik dik huwa li hija prattikament it-teżi tiegħi. L-ispeċ ta' inti tispiċċaw mbagħad tilla pazza, m'għandek xagħż l-oħra. Cutting corners, eżatt. Xiftit sinilu waqt il-Covid kont provajt niproduċi sitcom jien, u għed sitcom faċli, għax sitcom tlet kameras, you know, setup żejr, dejjem fl-istess settijiet, iġveri maw xej differenti. Iġveri immaġina, da set, you know, għandek kamera żejda oħra li qed toħdilna long shot palissa għandek kamera fuq u kamera fuqek. You know, is-sitcom hekk imma xorta. U bdejt tikdbu da s-sitcom ġifieri? Le, da produċejtu, da ħareġ. L-imkien. L-aħwa kien jismu. Però ma kontx kontent bih, ġifieri. Għalfej. Għax xorta, ġifieri budget ma kienx biżejjed. Ġifieri anka għal-sitcom mhux biżejjed. Anke għal sitcom, ġifieri ma nħoss li kont produċejtu tajjeb jien minn naħa tiegħi, imma kienet l-ewwel esperjenza tiegħi, nixtieq nerġa' jkoll l-opportunità. Ġifieri inti mela ħamur allura naqra l-istorja tiegħek. Skużani għax nibda niżvija. Bro, jiena ADHD. Jiena m'għandix diagnosed imma Nista' nibbattezzak li lek ADHD. Jiena fin-nies li jaħdmu miegħek jgħidu li l-istejjer. Xon pereżempju jaħdem miegħek u jaħdem miegħi. xogħol vella, eżatt. U għandek xi flus ormu insomma. U speċa l-istess intoppi li jsib miegħi jsib miegħek. eżatt, Sewa. le. Li aħna kultant Ferrari bla breakijiet. Taf kif? U naħseb dik fiha ċertu level ta' kif tajt, eċitament. Ejja, ma dejaqniex jien, ma dejaqniex. Mela, ħammur l-ura għat-traġit tiegħek. Mela, inti ta' 8 kont Minn fuq. snin, isu. Sewa, umbat wara bdejt mur id-drama center, id-drama unit. Le, minn qabel, dik dejjem. Ġifieri. Xtaq ta' qabel 8 kont diġà tmur id-drama center. Ejja ta' Sewa. 16 snin, ġifieri kont diġà mmur lezzjoni ta' drama. U f'dak il-punt kont diġà perswas li this is your calling bħal l-ewwel. Le. Fl-impunt bdejt ħoss li din hija triq li se taqbad. Għax imbagħad bdejt nirċivi ħafna ruoli u x'naf jien, nies bdew nituni partijiet differenti. Ġifieri kien hemm punt fejn kont għadni tifel minn play għall-oħra niftakar ċar. Imma kien hemm l-ewwel play fejn ħassejt illi fim xi ħaġa fuq din is-sena tar-rextar. Illi tajt. Ma niftakarx. Naħseb istra din vera sejħa tiegħi madonna. Ma niftakarx moment partikolari. Għax gbirt fiha fil-verità. Mela, mbagħad bdejt tagħmel it-teatru u bdejt tagħmel it-television fl-istess ħin. Fl-istess ħin imma għaddej bl-iskola li qed nassumi. Eżatt. L-estejta l-iskola? Jiena waqaft fl-aħħar 3 xhur tal-università ta' degree. Kont nistudja teatru. U l-aħħar 3 xhur ġifieri teżi kwart minna kien terz minna kien kont ktibtu. U waqaft. Għalfej? Għax kont jgħid qabżitli. U bdejt nitratini. U mbagħad tħanħu sena break. Għax dak tistħu sena suspension. Mbagħad rġajt ħalt. Imma it-teatru l-università huwa akademiku ħafna. Taf kif? Fis-sens kont. Imma tħoss li ma tistax tistudjah akademikament? Kont jgħid nistudja akademiku, mhux għax kont nistudja ħafna, imma għax ma kontx l-iktar minn hemm studios. Però ejwa ta' ġifieri dik il-ħaġa
huwa interessanti s-suġġett ta' li tistudja fuq l-istorja u x'naf jien. Tamlu dan l-impenn tamlu illi tħares lej atturi oħrajn, lej diretturi oħrajn, lej kittiba oħrajn. Importanti sa' Tistudja. Iva. U l-istudja eżempju x'kien għal dak id-direttur u x'kien għal dak l-attur, per eżempju, jew. Iġġit isek liktar. Naqra, I mean, mhux qed ngħidlek naqra. Iġġit isek liktar kittib, attur, Attur tal-iktar. attur l-ewwel qabel Attur, kollox. ma tantx ktibt. Jiġifieri ftit ktibt affarijiet fajti. Jiġifieri da sitcom u dil-play. Ma naħsibx li ktibt iktar affarijiet. U ġeneralment dejjem għax noħroġ b'idea u għax ikolli bżonn nikteb mbagħad għax imbagħad ikun hemm xi ħaġa fatwali li ħassir. Jiġifieri laqqas tgħid ħa nikteb xi ħaġa biex nippreżentaha taf kif forsi ssir. Dejjem għax spiċċajt dar mal-ħajt u ħajkolli nikteb xi ħaġa. Għax fil-fatt l-istorja ta' din il-play ekile. Dik kelli nagħmel show ma' sħabi jien. U kont ħadd l-inizjattiva li niktibha jien. Da kontu grupp Konna 4 ħbieb, 5 ħbieb, il-ħbieb tiegħi insomma. li s-soltu tamlu teatru flimkien. Konna milna l-Student Fest tal-Università. Sewa. Fanni, għax dak kont ħadd sena suspension mill-Università. Mbagħad rġajt ħalt biex nagħmel Student Fest għax ma kont esperjenzajta. U xtaqt għax jgħidu jkollhom parties kbar tal-bliet tipo. U xtaqt l-esperjenza di anke Suarez u hekk qatt ma kont għamilthom. U xtaqt l-esperjenza. Insomma, ħalt insomma u l-tqajt ma dal-grupp ġdid ta' ħbieb, bħettom isma' l-Università mill-estate ġifieri tħalt terġaj tagħmel dil-Student Fest ma tħalt lecture ġidden. U mbagħad nisma' jena biċċa xogħol nikbu xi ħaġa nagħmlu xi ħaġa flimkien. Mela. Ftehna insomma ġejna b'da l-kunċett. Kellna kunċett wara tajjeb. U nemmen illi qatt isir ta' xi darba għax dak għandna nagħmlu a murder mystery comedy musical tipo. Wow. Quite cool. Insomma, dak li nikdbu, ibbukjajt teatru fuq ismi. U għetna, tajna deadline il-xuxin, ċoħtaw deadline lili. Inti ġifiri kont volontarjajt biex inti tkun il-kittib. Mela. Yes. U ma xkienu se jagħmlu? Nirrexxaw flimkien, nipproduċuha flimkien, ġifiri ma konniex tħanamlu għal-flus, sempliciment biex nkunu tal-lajna. Għal-balz u tibqaw ħbieb. Proġett flimkien. Taħtaġi flimkien. Bil-bajt, taf kif. U dal-proġett ma ktibtux. Mbagħad ittilhom ma ħajrek x'nagħmlu, għedtilhom ħan ikkuntattja teatru biex immexxi l-booking b'xahar. Qed biex hekk sa xahar ieħor nilħaq niktibha. Mela ġifieri ħares lej il-kalendarju. U ntbaħt illi suppost da ġa miktub. Mela. Sewa. U l-ħbib x'qalulek? Orra, fis-sens ċillu. Saħar mela Esmek kien hemm fuq il-kalendarju. Le, għallu isma jek tizdur nejnuk. Għettilhom le, toqgħodux tinkwetaw, għallu fidi sa nikdbu jien. U battil ta' teatru. Għettilhom isma għettilhom possibbli illi mmexxuh b'xahar. Għalli iwa, għalli inti ula xahar ieħor, għalli missa għamel xi ħaġa. Għalli mhux ħanitlef booking. Għalli biex ma tagħmel xejn, taf kif? Għetlu mela. Mux problema. Reġa għadda xar u dal-Madonna skript għadu laqqas bizbedat. Xej, ġviri għazbejt id-draftja, għazbejt. Kelli idea ta' plot u fejħat mur xnafin. U sabaqlu li sma' għadin tart, għallu li jekk għamlu bieċa xol sew. Għallu li irridu l-ħin. Għallu li, like, we're out. Namlu għadar boħra, namlu għameta jkonna xin. U ma kienu jafu x'arranġament kellek ma ta' Theater Next Door? Mela. Fis-sens għallu li I'm out. Għallu li jisma. Ejja naqbdu u insomma. U nerġaw nipposponu. Nipposponu, ma nansux data l-xuxin u ġast naħdmu fuqha fil-kwiet. U jien kelli l-booking ta' teatru, x'da kien għallis, kont ħana għannejk miegħu, da kont ħanaħdem miegħu issa fi frar, possibilment, kif kienet. Le, kienu ġejjin xi auditions ta' xi affarijiet tal-istess kumpanija, jekk ħanna ħramada, Vera ma rridx ta' għannik. Ma rridx naqannik. Fuck it, bro, tisa ħajkolli niktab xi ħaġa jien. Qed nagħmel one man show. Mbagħad bdejt infittex scripts għal one man shows. Biex nifhem.
bejn id-data li kellek ibbukjata fil-kalendarju u bejn dan il-moment ta' realizzazzjoni, kemm kien hemm żmien? Dak kien Deċembru. Ma' Diċembru kien il-moment ta' realizzazzjoni. Deċembru, eżatt. U l-moment tal-wirja meta kien? L-ewwel show kien 26 April. Ok, alright, kellek, insomma, mhux ħafna, fil-verità. Kien hemm isu 4 xhur. Sewa. Bdejna nippruvaw nfittxu plays. Dena jien direttur ma kelli jien. Ġifri ma bdejt nikkuntattja diretturi sħabi, insomma. U kellimt il-Vikesh li huwa ħabib tiegħi huwa direttur bbażat Londra u dejjem xtaqna naħdmu flimkien u qatt ma ġiet ċans. Dak għalli għamela għalli qedlu ma fik m'għandi xejn. Assolutament. Għalli ġax inkwiet, għalli hemm fitxu naqgħu one man shows u x'nafin. U kont sibt, ċoħe u kien għalli bija, għax kien ra, ma nafx fejn Madonna kien ra, insomma, barra. Dal-one man show jismu My Left Nut, u bil-Malti perfett kiku, t-trilogija, tiġi l-bajta ta' xelluk. Jek jara ħaġa jisma l-bajta ta' xelluk. Soul da. Jieġu taf kif. U ta' bazzikament il-play ta' daħta, għax di fuq wieħed. Illi da random li tikbirlu l-bajta ta' xelluk u tibqa tikbirlu u da ma jistax jikkontrolla. U ta' point infaqad il-bajt, ma nafx nsejt xieġri, insomma, copyright. U ma bdejt infittax għal-copyright biex nitraduċija u nkun nistant l-laħħa. U kien hemm l-allaħez il-men. Sewa. Meta tisma' qed ma jtezvel niktab xi ħaġa fuq l-esperjenza tiegħi fis-sekondarja allura. Kien hemm l-ħelsi bil-copyright. Bil-copyright, eżatt, u biex titraduċija u x'nafien. U ma kellix ħin. U di My Left Nut, kellha x'taqsam mal-pubertà u kif. Għax dak kien eżatt, kien student fis-sekondarja, ġas qed tikbilu l-bajta ta' xelluk. Ukoll it is a growing of age story, I guess. Iwa. Ovvjament mhux m'għandix taqsam. Għandha x'taqsam għax Irlandiża. Għandha tissemma ftit meta saret Repubblika. L-Irlanda ġifieri tidħol daqsxejn fil-xena politika tagħha b'xi mod jew ieħor. Insejt. U l-Irlandiżi kattoliċi wkoll. U eżatt, kien hemm naqra dak l-element ta' tidħol fiha le, ma nasibx daħlet fiha l-play. Ma nasibx daħlet fiha. Fil-play tiegħek hija tema prevalenti ħafna. Nħoss hija. Spiċċaw karattru ieħor. Hemm numru ta' karattri, ma forsi il-protagonist ieħor jew supporting actor u Spoiler alert. Ma malajħat inti biex. U Alla, eżatt. Ejja, meta tisma' ma jtezwen niktib xi ħaġa dwar l-esperjenza tiegħi, taf kif. U dak iż-żmien bdejt naħseb iktar mill-punto di vista iktar artistika, iktar ta' x'nista' nbih. Taf kif? Qed jekk nagħmel xi ħaġa as myself, probabbilment it would reach more audiences naħseb peress nagħmel ir-radio, peress li probabbilment ħajaħsbu li xi tip ta' stand-up u ħajġu. Għanda element ta' stand-up. Għanda elementi ta' stand-up ta' I wouldn't say it's stand-up comedy, imma għanda elementi. Hemm momenti li jinħassu stand-up, hemm momenti jħassu one-man sketch show, mbagħad hemm drama li għaddejja l-ħin kollu. Li biex ta' hemm momenti fej il-play ikun hemm daw is-set pieces vera kultu, meta tibda toħroġ il-kaxxi, u bat il-kaxxi terġa' tużhom. Kemm minn dak huwa ikun miktub fil-play u kemm minn dak ikun. Jiena ktibt il-kliem fl-iskript biss. U mbagħad tajtu l-direttur, ġibda qed ngħidu Marzu jien bdejt niktibha fil-bidu ta' Marzu da show, 4 March bdejt niktibha. Għalfejn dom daqshekk minn April sa minn Diċembru. Sakemm provajt inġib il-copyright. Sakemm mbagħad iddeċidejt se nagħmel. Sakemm bdejt nippjana x'tista' tkun il-biċċa tax-xogħol. 4 March bdejt nikteb l-iskript. Ma mind you, kont diġà ħriġt il-biljetti, in-nies bdew jaqtaw il-biljetti ta' żmien. Niftakarni kont naħra taħti, kont immur l-airport nikteb bil-lejl, għax bil-lejl jirnexxi li naħdem, qed nara l-biljetti qed jinbijaw u jien għadni ma bdejx nikteb kelma ta' dal-Madonna show. Imma insomma, 26 April mbagħad ftaħna. Vikesh jgħix Londra kont lajt ġimagħtejn nirreħersja miegħu, mbagħad kien niżel l-aħħar ġimgħa Malta għax hu bbażat Londra, direttur. Però dawk l-affarijiet tal-kaxxi u x'naf jien, ġifieri da jien sajt tajt għad-direttur u da deċida li ma jkunx hemm set. Taf kif? Ma hija parti minn konverzazzjoni u tkun
kif tiġi speċa u jkollu l-iskript. Ħanejlek, jiena xtaqta li tkun a spectacle. Mhux ġast ikun hemm bniedem iparla taf kif u jgħid iċ-ċajt, insomma, u jirrexta. U naħseb, u fi kex konġi li rajt xogħol tiegħu, u naf li huwa tip ta' direttur illi jħobb l-ispettaklu, u li jħobb jitnaf l-affarijiet itiru, l-affarijiet jixelu, dil-maġija taf kif. Qed allura tagħmel sens li inti għalilu, illi nofri għalilu. Insomma, fi kex oġbitu ħafna l-idea. Però mbagħad huwa sta direttur illi itija dil-look, you know? Ovvjament kien jiddiskutija miegħi, jux taħseb, u x'naf jiena kont quite chill, ġifieri nirrispetta ħafna l-arti tiegħu. Ija, mela, żgur. Imma jien stajt tal-persuna illi kien jgħid li jisma' Jieħu deċiżjonijiet kompletament. Di waħdek. And I would have been up for it. Kont naf li daħi. Inti kapaċi tagħmel dik il-ħaġa speċa wara tkun ktibta. Ija, Anzi, tkun tafda ħafna. Għax fikex ovvjament, kien jaf l-iskript għadu mux miktub. Kien għalli iktiba impossibli li jirreċtaba b'nidem wieħed. Għetlu jenak nixtieq. Infatti, jekk, ġifri ma nafx kemm il-karattru nagħmel, nagħmel xi 30 karattru fix-show. Imma m'hemm l-ebda direzzjoni fl-iskript li tgħidlek isma' għamelek jew għamelek, taf kif? Ġifri anke l-biċċa xi nagħmel spoiler ieħor, il-biċċa tal-passjoni pereżempju. Jiena ktibt li ikun hemm parti fejn nagħmel montaġ tal-ġimgħa l-kbira, you know, tal-passjoni. Issa mbagħad ħajamel fideh. Qed tifhem? Għalmin nidiskutu fl-imkien. Naħseb direttur li kollu ċertu ammont ta' immaġinazzjoni naħseb juwaxa fihom dawk l-affarijiet fil-verità. Inti iktar kemm tħalleh liberu iktar ħejju pjaċiru. U iktar ma teħ dimensjoni biex jilab. Mhux hekk. Tibda tivvinta daw il. U hija importanti hija importanti ħafna. L-ewwel bdejt tgħid li kont mur l-airport u tikteb bil-lej. Ija Madonna. Bella għalfej l-airport u għalfej bil-lej. Għax l-airport tibqa' miftuħ 24 siegħa. Hemm kafetterija partikolari tibqa' miftuħa l-ħin kollu. Għanħas bil-junior college u għek ta' konna mor naħdmu bil-lejl, jienu sħabi. U mux storbi uża. Mux storbi dak il-ħin, ikun hemm ħafna nies, to be fair. Homeless, man. Fl-airport? Kont nġib għajnejja wara d-nej, għax ma konx naf li Malta għad il-problema. Zvijajt, ħafna. Imma nies jortu fuq il-sufan, per eżempju, tal-kafetterija. U tibda tara l-istess nies, tipo. Insomma. Għamil ċibib homeless? Le, għax kont nifoka da xejn niprofa. Kont in the zone. Kont nkun in the zone. U l-airport viċin tad-dar tiegħi, viċin Birzebbuġa. U għalfejn ma konx tikteb id-dar? Ma niktibx id-dar, stra. Bid-il-play ma naħsibx li kien hemm punt fej ktib minn għad-dar. Kafetteriji differenti. Ma nafx nikteb id-dar. Għandek mental fej ma tiktibx id-dar? Ma nafx, onestament. Naħseb id-dar nassoċja ħafna, nassoċja wis ma post fej nirrilassa u ma nagħmel xejn. Taf kif? Waqt li tkun qed tikteb tkun ansjus? Le, anzi nħu pjaċir, nħu baż. Dejjem tuħu baż tikteb? Proġett bħal dan iwa ta'. Actually nikteb iwa, nħu pjaċir. Dejjem nħu pjaċir. Sakemm ndum nippjana daqsxejn x'ħan niktebu fejn ħammur u x'nafin, imma once li bdejt u mbagħad nsa forga. Ġifieri toħroġ taf kif. Ovvjament mhux għal kulħadd l-istess dik l-esperjenza tal-kidba, ġifieri jien ikun hemm ġranet fejn vera nieħu gost nikteb u kun hemm ġranet fejn ma jkun irid joħroġ xejn. Jew jiena ġerment nikbu f'kuntest ta' grupp aħna. U jtenqala xi gwerra pereżempju. U ma Abigail Malija faċli ħafna tenqala gwerra. Pjasi. L-ġeneral, ma minn fejn toħorġu żiem. Ġieli qlajt. Immitom tikbu ta' spiss ukoll. Konna nikbu ħafna iktar ta' spiss u imma differenti għax ma niktibx ħafna. Allura jekk pjanajt xi ħaġa sew, jekk hija xi ħaġa li jela tberrem f'moħħi. Taf kif u jekk il naħseb fuqha dal-aħħar tliet ġimgħat naf fejn ħammur. Taf kif, allura mbagħad kemm naqbad u inti jekk inti qed ma tħossokx ansjus. Tħossok xiex liberu tibda timmaġina ħafna f'moħħok. Unkun irrid nirrexta, ġifri nikteb, nibda nqum u nibda ninterpreta. U tibda ġifri meta kont mur l-airport, kont min jaf kemm rawn impalla waħda fuq mejda.
Xbaz. Tosok fortunata li għandek dik il-fakultà inti? Għatma realizzajt. Li għandin kongrat, tu bifer, Issa li għetkellimni misni ingrat iktar. Bux sempliciment ta' talent, sawet najlek, anka għal-fat illi meta d-dinja tkun daqxej griża u bla entuzjazm, bla eċitament, biex għannis bħalek għandhom dejjem l-option li jitlu f'moħħom u jisibu hemmhekk Luna Park. Bniedem illi faċli ħafna nisnejjek hija. Ma naħsibx kun imdejjaq ta' mhux qed ngħidlek ma kunx imdejjaq u jiġu momenti fejn kun fej kolli burta vera ħażina. Ma nafx qed jgħidu biex nara l-mobile. Trid il-mobile, kull mobile. Imma apparti li inti kapaċi titnejjek, għax naf ħafna nies li huma ċajtiera u vera jafu jfaqqaw iċ-ċajt at the right time. Inti għandek ukoll ċertu ammont ta' kreattività. Iva, imma kif fis-sens fejn sejjer? Fis-sens li per eżempju kultant jiena jkolli dan il-konflitt ħanajtek mal-mara. Li jiena nibda nikteb xi ħaġa, nibda vera noħu gost. U tal-li ejja barra, għaw il-xemx il-lum, u forsi mor il-barra, xieħa, u sabi. Ma jena kun erf moħħi. Et niħu l-bazz tal-la naf nikteb xie kaxxaturi, per eżempju, et nitħa u et nimmaġina l-affarijiet kollha li jistaw ikunu, u fil-lin libes ta' tabib, u fil-lin libes ta' cheerleader, u daw l-affarijiet vera tuni bazz. U għallura biex ikun diffiċli biex jina noħroġ minn dik id-dinja biex nidħol fl-oħra. Stenna, sakemm niġi f'dak il-punt, niġi in the zone la semmejna dak il-terminu, helle. Ok, alright. Dak il-traġett importanti. Għalek niktab biz meta kolli meta ma għandix għaz l-oħra. Meta ma għandekx għaz l-oħra, ġviri hija il-pressjoni. Ma fija, nħu l-baz ta' ħajti. Mela, għaddi, xinu l-proċess biex tkun minn assolutament inert u m'għandekx fantazija għal moħħ illi qed jiġġenera dan il-gost kollu. X'inhu l-proċess? Irrid nisforza lil nifsi, ġifieri għalhekk immur naħdem flaxija l-airport għax huwa post fejn m'għandix distractions laqqas. Sewa. Per eżempju. Imma ma tistax faċilment tipo taqbad kamra tagħlaq kullum kien fil-mobile. Self-control imbagħad naqra jien. X'inhu ma l-iktar affarijiet li inti deboli għalihom? Dal-Madonna mobile. X'tagħmel fuq il-mobile? Xej, marda, unħoss il-marda tal-ġenerazzjoni tiegħi. Iżżomni ħafna lura, u nixtieq innaqqas l-użu dax. Għax iżżomni lura ħafna. Social media, Tħoss li taħlilek ħafna ħin? Yes. Nixtieq naqra iktar pereżempju. Jew tiskanta, eżempju, qabel norqod. Inkun irrid naqla l-mobile minn idi jien u ma nkunx nista'. Unkun jien irrid norqod u ma nistax. Ħabba l-aħba TikToks. Taf kif? U naf li sħabi kollek, ġifieri ma hija l-addiction il-ġdida. It's terrible. U anka ġifieri il-mod ta' kif in social media id-dizinjata. It's in your face, it's there to hook you, you know? Interament. And l-lum ġurnata video tisdaraħ bit-times 2 l-ħin kollu. L-speed. Biex tikkonsma iktar u iktar malaj. Mux hekk, inti qed trawwem udjenza globali l-lum il-ġurnata illi l-attention span tagħha hija ta' ftit sekondi. Il-fatt li tafa dik il-ħaġa. Ma tistax tgħinni. Tgħinek. Tgħinni f'kollox. Sewwa. F'kull ħaġa li nagħmel ġifieri nagħmilha konxju tal-udjenza. Lillum il-ġurnata titxi ħaġa kbira l-ħin kollu, titxi ħaġa qed tiġri l-ħin kollu. Jien kont se nsaqsik mela fuq dik nistgħu nitkellmu wkoll. Jien kont se nsaqsik fuq il-fatt li inti taf li isma' min ħala dan l-ostra mobile. Għax mhux il-mobile u s-social media fil-verità. Irid huwa bħal sunnara speċa qed jaħtaf xejn iżomni hawn. Biex il-fatt li tafa dik il-ħaġa ma tippruvax tagħmel affarijiet illi jikkumbattu
kien naf tajt mela. Mux ġili, nejt, ħan niprofa naqra ktib, per eżempju, qabel norru. Jinsib U triq tejni. tan-nofs. Jena għamilt ħabta naqra l-kodba u kien jirnexxieli. Mbagħad darba terġa' taqbad il-mobile u tiskopri li 6 xhur wara għadek qed taqbad il-mobile. Però it-triq tan-nofs li sibt hija illi nisma' l-podcasts. Għax għall-inqas mhux reel wara reel. Le, bat jinnaf xaħat jgħidlek l-istorja tar-Revoluzzjoni Amerikana, per eżempju, il-mobile nitfaw iċċu l-isfel ħalli anke meta jgħetlu notifications ma nindunax, u noqgħod nisma'. U lanqas biex kompromess. Alright, indaħħal il-mobile fil-kamera, minix naqrax forsi mhux daqshekk attrajenti l-aħħar ħaġa qabel ma norqod, apparti li niddeja naqra jekk min jieħu xejn minna b'mod attiv. Allura speċa qisu meta naqra nkun vera attent, jien tarani naqra qisni għandna liblaħ bil-lapis, bil-riga, naqta l-linji, nirwi nagħmel translation bil-Malti, vera xtibta kodba? Kollox, assolutament kollox, ġviri, anka jek nkun qed naqra per eżempju, inna fl-aħħar ħaġa li kont qed naqra kienet l-biografija per eżempju ta' Steve Jobs. Sewa, u inti tibda tara. Per eżempju, mela Steve Jobs kellu din l-ossessjoni illi hu għax kien vegan, ma kienx jinten. Allura ma kellux għalfejn jinħasel. Ġviri, hu kien daħħala f'moħħu illi għax jikol ċertu dieta m'għandux body odor da. Issa, kulħadd fid-dinja tiegħu kien jgħidu l-Madonna kemm tinten. Madonna. U kien jippruvaw, jiġifieri kien hemm momenti fejn kienu jaqbduh fiżikament, joħorġuh barra mill-uffiċċju, u jgħidu sakemm tinħasel xbin tiġix lura, jew nkella jitlu fil-bathroom pereżempju jisibuha jaħsel saqajh fil-loki pereżempju. Kien weird. Però fl-istess ħin kien fucking brillanti. Jiġifieri il-mod kif kien jara d-disin, il-mod kif kien jara kif tistruttura il-kumpanija, kif x'ħajkun il-futur tat-telekom, kien brillanti. Imma kellu dik il-parti ta' moħħu li kienet imnejka l-aħħar. U dik l-sfumatura fil-personalità tiegħu li taffaxxinana ħafna għax imbagħad jiena naqra ħafna lil Jung. U Jung jitkellem ħafna, jien toġobna ħafna psikoloġija. U Jung jgħidlek, speċjali inti għandek partijiet moħħok, jew fil-psike tiegħek, illi inti m'intix astaf li jeżistu, and they are your driving force. Allora mbagħad nibda niftakar x'qal Jung fuq ix-shadow, pereżempju f'dan il-każ. Nieħu nota tal-episodju, ara kemm jien moħħi bro. Nieħu nota ta' x'jagħmel Jobs, nara kif tikkorrela ma' dak li qal Jung u that's more evidence ħalli jekk xi darba nkun qed naħseb fuq din il-ħaġa u qed nitkellem ma' xagħad fuq din il-ħaġa nkun nista' nikkorrela. Mhux neċċar bil-kolli argument, għax jien għandi ħajja. Tu beċir tixrob. Għandi ħafna, wis. Kultant. Dik problema tiegħi wkoll. Ma żomma nistgħu nitkellmu fuq għadha. Xalatur inti? Mhux għalhekk, biex nerġgħek irridu nerġgħu mmorru lura għal distrazzjonijiet u x'naf jien. Ix-xalati. Yes, ma ġifieri ma sħabi, ġifieri l-sħabi nħobbhom ħafna pereżempju. Sħabi kważi kuljum narhom jien. U party goers bħalek. Yes. Mhux party, mhux neċessarjament party goers, ta' l-niltaqgħu, ġifieri djar xulxin. Morru nieħdu kaffè. Wieħed tifrekwentaw il-xulxin. Ma dawn l-istess nies li tagħmel il-plays magħhom. Le, għandhem dawar ħafna ħbieb tu bifer. Ġifieri soċjalment għandi ħajti vera sabiħa. Naħseb jien. Allura meta mbagħad niġi biex nagħmel xogħol li jirrikjedi li l-impoġġi fuq mejda. Nintilef, taf, inseba diffiċli ħafna. Għax infittex wisq l-ħajja soċjali. Ġifieri huwa biss li inti tiġi darek mal-ħajt li ġalek tikteb. Li kolli bżonn naħdem, ejwa, li kolli eżatt. Ġifieri anke biex naħdem ġeneralment, jekk irid naħdem fuq xi ħaġa. Eżempju bħalissa Madonna li biex nibgħat l-invoices ta' sena l-accountant ixhur. U għajar nibgħathom. Għax daqt nispiċċa ġoċella. Biex nagħmilha dik il-biċċa ta' xogħol jien, irrid jew qiegħed waqt ir-radio u ngħid u nisforza lil nifsi biex nagħmilha.
Jo, issa ma nafx probabbilment xi ħaġa tal-ADHD la semmejna l-ADHD. Jena naf ħafna nis kreativi u kolla ma nibatux l-invoices. All right, fair, mela m'għandix waħdi. Kolla ma ġviri. Imma f'dak il-każ, irrid jekk irid nagħmilha dik. Nibgħat fil-grupp ċet isma' ħankun f'dik kafetterija min ġej jaħdem miegħi. Ġifieri anke l-ħidma hija xi ħaġa minn dejjem kont, ġifieri anke fil-junior college x'naf jien. Dejjem jekk nistudja tkun hemm sħabi miegħi, pereżempju. Inti bniedem soċjali li hija xi ħaġa pożittiva ħafna, le? Le, ġifieri l-sħabi nħobbhom ħafna. Imma jekk jistgħu l-bib tiegħek forsi jkunu aktar inqas distrazzjoni biex forsi Jamie jiktab il-partu tal-play jew jagħmel insomma jagħmel xi sitcom jew xi ħaġa hekk, jekk tistgħu forsi naf tnaqsu l-kuntatt miegħu jew sempliċement naf blokkjawh. Għatu jgħidu 7 snin f'sormu. Bdew jaqtawlu issa. Nasib kun xaġa apart innik. Ovvjament ix-xewqati għaj bħala parti mill-pubbliku hija li inti tkompli tikteb. Għandek din la darba il-show kien daqshekk suċċess. Xi biss? Għandek hekk din U l-mistoqsija li nipprova. twieġa bħal ħanejdlek x'inhi l-iktar. At this point, Sart natik bispal. inħoss. Jien naħseb il-torta tul tiegħi ovvjament. Mux għax sidrek big, għax sidrek sabiħ naħseb. Jamie Cardona breaking għaj li għandi zejza sabiħa. Yes! Wow! Life goals. Le, pero, xemis jgħam il-soqsija li it's taunting me a bit. Għas sempliċi raġuni illi eżin ħoss li jissem daqxej ta' responsabilta maħal bieċa ta' xor. U għaparti minnek l you have to preferibilment exceed expectations again. U kull min jiġi naħseb kull min ġi da show, they had their expectations exceeded. Mill-li nistan nifhem. Issa, you have to exceed them again, jekk tagħmel xi ħaġa oħra. U tkun xi ħaġa li preferibilment in-nies mhux joħorġu minnha u jgħidu ma kellix taqsam mal-ewwel waħda, taf kif. Però then again, mbagħad hemm responsabilità oħra. Għax at this point hawn naqra clout. Il-teatru qed inħoss li qed jerġa' jiġi daqsxejn cool u mhux ħabba fija ta', jiġifieri, però hawn ħafna xogħlijiet. Eżempju, meta jkun hemm weekend daqsxejn minn teatru fuq Instagram pereżempju jkun hemm ħafna nies li qed jippostjaw li marru teatru. U hemm ħafna biljetti li qed jiġu mibjuha through word of mouth. Ftit ilu kelli play oħra l-Gazin tal-Mqarbin. U l-istess ġara. Il-biljetti baqgħu jinbijaw u kien hemm nies tal-ġenerazzjoni tiegħi, ġifieri li mhumiex il-ġenerazzjoni li frekmentaw it-teatru, kienu jgħidu li kemm niġra baqa' biljetti u li kieku baqa' issir probabbilment kien ikollha shows iktar minn kemm għamilt jien, naħseb. Allura responsabilità x'inhi? Responsabilità li issa mela n-nies il-verità ma jifrekwentawx it-teatru f'Malta, dik il-verità. So issa jien naf illi jekk nagħmel show ieħor, in-nies probabbilment ħad tiġi. U hemmhekk għandek responsabilità inti, għax inti jekk in-nies ġew da show u qalu dan ix-xogħol qed tagħmel bħalissa tajjeb. U qalu dik il-play ma tantx kienet tajba. Hemmhekk imbagħad automatikament they would be disregarding the whole scene. Jekk inti mort tara Shakespeare wieħed f'Malta u dak ix-Shakespeare ħażin, ma tiġi tara Shakespeare. Jekk terġa' tersaq lejn it-teatru. Taf kif? Allura iktar u iktar hija responsabilità għaliex jekk jien naf il-udjenzi li mhux soltu jifrekwentaw. Ġifrina, ikun hemm udjenzi li assolutament ma nkunx naf jiġu jaraw ix-show tiegħi, ma narafx persuna waħda. U dija xi ħaġa li ma ssirx, għax dejjem nista' tilba' minn nies jiġu jaraw it-teatru, li l-komunità tat-teatru f'Malta. Għalfej kien hemm dan il-fenomenu. Għax huwa show li jirdu jaraw. Granted. Le, ma dikki. Ma għalfej dak ix-show għamel dan l-impatt. Għaliex
Għaliex inħoss li l-ewwel net Malta maħniex qed nagħtu xogħol li l-Maltin irridu jaraw fit-teatru. Daqsxejn ta' sweeping statement, ta'. Imma dik il-verità huwa tajjeb illi l-artist jesprimi ruħu u jikteb u jagħmel ix-xogħol illi u jista' jirrelata miegħu. Ma bad gergirx għax għandek it-teatru nofsu vojt. Għax jekk inti m'intix qed tagħmel xi ħaġa kummerċjali jew tagħti l-idea li hija kummerċjali. Taf kif? Ma tistax imbagħad tistenna li m'intix taqaf ix-xena alternattiva. Taf kif? Yes, 110% naf kif, yes. Issa, then again, mhux kulħadd huwa laki li għandu l-media u r-radio biex to back him up. Però assolutament ma nasibx li dak huwa l-qofol ta' suċċess. Le, imma l-ewwel 9 shows imbijaw għax ġejmi tar-radio ħajamel play. Kont għat n-nis li għat tinza bil-barra, le, kent sorpriza. Qabel ma ħarġu l-artiklu. U kont diġa beħejt 9 shows? Kont diġa beħejt 9 shows. U kont għajt nżid il-weekend ta' wara, meta ħarġet naħseb kien diġa kellna xi 15 show. U inti tattribwixxi li l-beħ ta' dawk id-9 shows ġi wkoll għax għandek ċertu pjattaformi. Qas biss kienet miktuba dak iż-żmien. Ġifieri ma ħruġejna għall-play. Le. Fimtek. Alright. Però li huwa interessanti huwa li il-play tiegħek hija kummerċjalment viabli. Però hija xorta biċċa arti li anke jekk inti qed fittex ċertu depth qed issiba fil-play tiegħek. Niddeq nikteb affarijiet. Xtaqt li tkun tirrappreżenta iktar minn sempliċement lejla sera ta' daħ. Dejjem kontek entertainer inti? Naħseb iwa ta'. Anka fil-kuntest tal-iskola, per eżempju? Iwa, fil-plays, anka fil-klassi, dejjem kont il-buffu. Dejjem. Ġifri wieħed minn dak li nitkeċċa, mhux beqżis. Għax kont imqarqaċ, ġifri kont ikun kuljum kont nikoll kurutur kważi. Kuljum. Min kien lek headmaster anti fis-żmien tiegħek? Kien hemm Frank Mikallef ma nasibx il-ħaqtu, ma mbagħad kien Frank Mikallef mhux ta' religion. Le, ma nasibx kien jgħallem qabel. Darba ta' straight dak. Taf minnu Mikallef ta' religion? Bil-qarajk na' oħxon. Boċċu żgħir, bot Pringles żgħir. U kellu l-qara u fuq ir-ras u kellu bħalma jkollu id-dundjane fuq ir-ras. Tak straight. Li ta' straight u ta' qoddimi ta' xitlieta ġew id-neħe u ta' straight mhux ta' straight, men, straight ġew wara ta' rasi. Konna timparlaw, aħna konna dardru lalla. U insomma, kien hemm xi assisa titina xi tok u qegħdin assembly taf kif kien jarmawna, assembly tal-form 3 aħna konna, mhux barra fejn kien hemm mit-taraġ, konna nagħmluha ġewwa aħna ħdej klassijiet. Sewwa. U ma nafx il-Madonna konna qed ngħidu insomma qed nitnejku bih minn taħt u mhux qed ninduna li għandna da qisu submarin Russu hekk miexi bil-mod lejna mhux qed ninduna jiena u ma nafx qed nagħwed prova li nitfgħu l-affarijiet u hekk u f'daqqa waħda nħoss. Ġest inħossni qed nieleb il-qudiem. Taf kif imbagħad wara xi żewġ sekondi inħoss u ġieħ kbir fuq in-naħa wara tarażi. Inħares il fuq hekk u narah bil-wifqa fuq sieħbi Chris Borch li mbagħad kien tkeċċa u tieħ tliet daqqit tapon imma wara xulxin pum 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 u dak Chris jaqgħu. Lej xulxin. Nifaqgħu nitqu x'aħna konna ġieri ma kellniex il-kapaċità li narfu li din hija sitwazzjoni serja spiex li nfaqgħu nitqu mal-art u rewwiċna l-fuq dak iktar jindanna. Ma nafx kif kienet irriżolviet, imma dak iż-żmien spiex ta' il-vjolenza fl-iskola. Kienet aċċettata. Kienet ħafna iktar aċċettabbli, kellna pereżempju il-brother Norbert. Le, Nobby. Ma lħaqtux. Dan Nobby, bro. Dan l-ostra Nobby. Dan Nobby kien qasir kien fih daqshekk, kien missjonarju ġviri da kien jinżel l-Etjopja jibni l-iskejjer waħdu. Il-ħajt tal-ground tal-futbol
imma jent għandek il-ground tal-futbol Sewa. ta' sekondarja, faċċata hemm ħajtu, naħseb issa qabel kien hemm tennis courts u naħseb issa bnew xi residenza tal-brothers. Mela fejn dak sabi. Jien niftakru fucking dak il-ħajt meta kienu ħajamlu tennis courts, in-nobi jibnieħ waħdu, immaġa kemm kemm saħtu dal-ostra Brother Norbert. Le, ma Da niftakrux. Brother Norbert tal-waħx, ġifieri. Ma kellna. Brother David, Ma Brother David. Mbagħad ngħixu kien- u ma kien laħaq sur Masim, ma kien l-aħħar ftit u kien. Ma Brother David kien diġà sul mas della sal, nafal minn qed li kien jħobb is-sailing u l-astronomija. Mela, u għandu dak. xi jod dak għandu kun jisser żbar. X'inhu? Għandu xi jod. Kif dak. qal Bi. isu kiġ Cambri. Ma vera għandu biċċa għax kien jgħidilna. U kien joħroġ tfal sailing, jien qatt ma mort. Sailing, Ma jalla. sibx li kontu ħankun wieħed mill-istudenti li jirriskja Rehearsal. jgħodni fuq il-jod tiegħu. Kif kont tħossok l-iskola, anti? Kont tħossok parti mill-komunità tal-iskola, kont tħossok barra minn. Kif kont tħossok? Kont nieħu baż ta' fis-sens ma kontx ġifieri il-komunità la Saljana u x'nafien. Għalli 6-12, taf kif? Sewa. Jew 6-12. Imma kont kontent, ġri inti Stella Maris Ma kont happy. għandix xingor kontra Stella Maris. U għasib li fi show nitfall l-iskola f'del l-ikraħi u f'del ħażin. Le, għandi memorji ħafna mek jien, ġifieri Ek meta ngħidlek Stella Maris, x'inhu l-memorji tiegħek? sħabi ta' Dikum. sħabi. Ikollok friends group tajjeb, tipo wkoll il-bqija jkun Sħabi. periferali. U naħseb hemmhekk irrealizzajt li jien kummedjant. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Naħseb il-klassi kienet l-ewwel, u set nirrealizza, naħseb il-klassi kienet l-ewwel post illi fiha stajt kelli l-opportunità illi nibda nfajjar spiritu pront dal-ċajt illi jiġi f'moħħi l-ħin u għalhekk kont nitkeċċa barra għax in-nies kienu jitqu ġieli anke l-għalli ma kienet tkun qed titħaq. Taf kif? Imma naħseb minn hemmhekk rawwimt fija Dil-kapaċità dil-kapaċità li li tikkontroll l-udjenza fl-aħħar mill-aħħar inti għandek udjenza ta' 30 ruħ. mhux hekk. Li qed tfaqqalhom iċ-ċajt u qed tara Li kont indardara, ma L-iktar darba li dardar. Jo, eżempju, niftakar it-teacher tal-Ġermin. Miss Priscilla. U di niftakar, u kont namillila men, imma kull fucking lesson kont namilla. Tgħid kelma bl-Ingliż, u eżatt wara tispiċċa sentenza, inkanta diska b'dik il-frażi. Ek, u kont namilla, ta' spiss. Jew kunet jibnu din iftakara ċara, men. Vera kont namilla. U kont inqum. Ikunet jibnu. U jkunu għaddejn bil-ġakamel. U nqum f'nofs il-lesson, u bil-wifqa. U naqbad sejrek. No. F'nofs il-lesson. Għamet, dajdlek tir. Kienet tiġini f'moħħi bum. Namela, taf kif? U naħseb hemmhekk għax naħseb taf x'inhi, tkun constraint, men tagħmel sitzijat ġo l-istess post. Yes. U awtomatikament imbagħad naħseb jien when you're that bored. Yep. Moħħok jispiċċa jiġi kreattiv. Yes. Di tal-boredom. Mhux hekk jien naħseb li the root of creativity is boredom. 100%. Naħseb, u dik hija ħanpoġġilek dritt, sorry, dajt umu jgħod. Somma naħseb komdu qiegħed qasna f'Brust, ja, sorry. Ġaqom naqra. Kana stretching. Mela, kultant nħossni jekk nirmazza ftit, naħseb għax qed nikber. Imma fuq boredom, dik hija waħda mill-concerns li għandi għall-uliedi. Peress li uliedi twildu fil-ġenerazzjoni ta' media kontinwa, distrazzjonijiet kontinwi, il-ħin kollu hemm il-kontenut x'ikun smaw, ma tantx ikollhom dak li m'għandhomx fil-verità, diment li ma nisfurzax fuqhom, dak l-ispazju li huma jkunu bored, allura ikunu jistgħu joqogħdu jesploraw
il-fantasija ta' moħħhom. U dik ma nafx hekk hux qed inkun kif tajt taf kif tal-ġenerazzjoni ta' wara u qed inkun nostalġiku, qed inkun boomer. Però jiena niftakar żmien fejn jiena oħti ommi kienet titfilna television, daqshekk television, u nagħmlu l-ewwel nofsi sija niċċassaw lejn xulxin. Però mbagħad nivvintaw għandna li naqdu tfal kollha ta' triq konna nagħmlu għadi ħafna partikolarment oħti u nagħmlu talent show. Le, I don't think the time for play pretend is over, naħseb. Yeah. Naħseb, ma nafx, tfal m'għandix. Imma kan, nuħti, nirreċtaw fil-da, u daqtel jow inkantaw, whatever, you know. Jow namlu xie fucking zifna. But I don't think that is... Nasab il-klassi għalla għas toffrijilek, tipo kienet toffrijilek dell-opportunità. L-iskola, iwa, tatija. U reazzjoni ta' teachers kienet tkun allura. Biex kienu jara u hekk it-talent Le, però mbagħad eżempju fil-plejs tal-iskola dejjem kien ikoll il-parti tajba pereżempju, taf kif, u dejjem tinsiex dak iż-żmien jien kont diġà nirreċta il-Manuel pereżempju. Jo kont diġà qed nirreċta fuq it-television dak iż-żmien. So kienu jafu li imma kont probabbli l-iktar profiċenti mill-klassi tiegħek tal-inqas. Possibilment. Allora, dejjem kważi kont nkun the main guy, dejjem kont nkun kommedjant, ġifieri jekk Shrek kont nkun id-donkey, jekk Aladdin kont nkun ix-Xadin. Kellek xogħol mill-għaliema li kellek frizzjoni partikolari miegħu jew magħha. F'mod tajjeb jew mod ħażin. Ħażin. Ħażin? Ma naħsibx ta'. Le, qed nikdeb. Kien hemm waħda Madonna, u laqqas biskont. U fil-play ninterpreta il-papra. Il-papra. Ma dik kienet twerwirni, ġifieri da bil-lesson magħha. Flok satej, u kemm il-Madonna kienet iddum, kont inħossom 4 sigħat. Għax tajjat, snappy. Memx lok għal-tbissima fil-lezzjoni. Hell, it was, ġifieri, xej. Ġifieri id-duckface eżistiet. Id-duckface kienet teżisti. Yes. Mbagħad niftakar, il-junior college kien hemm teacher ieħor. Iktar jabbiża ta' ħanejlek taf x'inhi min jgħajjat jien. Beżżani ħafna. Vera, it triggered something. Ġifieri nitwerwer, Ftit kienu momenti fej. Taf minn fej ġejja? M'għandix idea. Kien hemm xi episodji fit-tfulitek. Għawek qed ninterpella ftit il-jonga jiena. Jista' jkun. Però kull min jgħajjat. Inti kellek tfulija kaotika? Le, laqas xejn. Kelli tfulija pjuttost normali. Ma kull min ġieli missier qabżet l-ostja miegħi taf kif bħal kull missier. Bħal kull missier, eżatt. Jew ħafna missierieta. Min jgħajjat. U min jollu leħnu speċjalment għal xejn, min kollu an overreaction. U din hija to be fair u ħafna irġiel f'Malta isa aċċettabbli li fucking tajjat men għalfej vera ma ta' u isni għax jiena raġel nista' fucking naqleb il-mejda, you know. It triggers me, it puts me off for some odd reason. Ġifieri ma tantx niġġieled ma' nies, ma tantx nargumenta ma' nies, jew ma tantx taqbiżli, imma niftakar eżempju episodju xogħol. Fej kienem persona naħdem magħha, jekk kienet isimgħu jaf li għalhetni. U tiġempilli, Jamie, u xejn Madonna tagħmel u kont jgħat on the way biex immur hemm. U dak kienet xi ħaġa laqqas biss kienet tortija insomma. Ma kienet jgħajjed miegħek? Miegħi kienet jgħajjed. U ksaħt men fil-karozza, ġifieri qed fit-traffic u ksaħt għax dak jgħajjed miegħi. U tajt u kont qatt m'għamilta, u kont konxju tagħha tal-biċċa tax-xogħol. U kont konxju li nidħol f'xorti meta xi ħadd jgħajjad. Qed tisa jew daħan noqgħod dal-bniedem jien. Qed joħan nidħol il-bej. Qed tuħan waqqa l-post. U tħalt, mort fl-uffiċċju tiegħu. Għajjatajt, ma nafx minn fejn il-Madonna ħarġet, mill-bajt naħseb. U għajjat. Li semawna mill-uffiċċju kollu. Dal-persuna għalaqt il-ħalqa, insomma.
U niftakar noħroġ, nidħol fl-studio u nifraħ isni skurjajt. Taf kif? Ġast għax għajjat ma' persona li għajtet miħaj. U dik kienet revelation, Għax l-għonet kontin nikonxju ta' dil-problema li kull min jgħajat miħaj. U ansjeta, ġifiri, meta ngħidlek nibza. Ma nafx nibza, ħlif meta nkun għax qatt ma kelli xi episodju li traumatizzani, għal-grazzja t'Alla. Imma nkun nafx nibza meta xi ħadd jgħajjat. Ġifiri saqajja jibdew iċedu. Għal xi raġun, ma nistax nifhem minn fejn ġejja. U dak l-episodju qed tal-inqas ejja, qed nquma li għan-nifsi u qed nitgħallem niġġieli da ftit. Allura mbagħad għalhekk naħseb xi ħadd fis-sekondarja, xi ħadd bħal dil-għalliema u ma niftakarx konversazzjoni li kienu kolli magħha one to one pereżempju. Ġurnal college stess kien hemm t-shirt tal-English, il-Madonna, x'biża ta' raġel. Jgħajjat, ma mill-bidu tal-aħħar. Għajta waħda, Imma meta tajt għajta, tkun għajta aggressiva, jew se tkollu volum. Volum, ġifieri kienu kun hemm teachers oħra fl-istess dipartiment tal-English kienu jaf, xkonna nkellmuhom dwaru. We know. Li jkun daqsxejn bully, ġifieri qed ngħidu. Bully, scary, man. Scary, ġifieri anke jekk qed nitbandal bis-siġġu jien. Jgħajjat. Jew jekk ma tafx l-answer, pereżempju, il-Madonna kienu qed isaqsi n-nies fil-klassi. X'inhu l-answer? Jekk ma tafx l-answer, għajta. Frustrazzjoni, ma nafx. Ġieli provajt tkellmu. Ma tarax, insaqqa biża. Le, mhux se nkellmu. Għax ovvjament. Eta point kont waqft tidħol lectures tiegħu jien. U kont niġi fil-litri dar għax mhux nidħol lectures. Da kienet tax nibda l-pija tal-lectures. Il-pija tal-lectures. Ma konx tidħolhom. Mhux kulħadd kien jgħajja Jamie. Imma niftakarni ġifieri ma nixtieqx nersaqlem. Għax imbagħad biss ġiex lectures, pereżempju, he would call you out. U iktar. Jew jgħidlek tidħolx. Missa u terġa'. U jumiljak u allura inti iktar tkun diswas milli ħadd tidħol għall-lectures tajt fakket tissala bdejt il-karriera. Ma kienx ikolli friction imma mal-għalliema. Wara li għajjat ma dan il-bniedem. Tiebet il-relazzjoni tiegħek mal-għajjat? Le, da ġifieri ħriġna nieħdu sigaret. Le. She does now, Jamie. Le, mal-għajjat. Ġifieri jekk illum tisma' xi għajjat iċempilek u joffendik. Minix ħanajat l-ura, ġifieri fil-sens mhux ħareġġa' kolli dik ir-reazzjoni. Sewa. Ġifieri dik ir-reazzjoni kienet reazzjoni interament razzjonali minn. Le, niftakarni nażel, ġifieri dħalt fil-bib tal-istudio u qed issa jew ħadd tagħmilha di u ħadd tidħol twaqqa' kull maw, qed jew kellha m'intix ħadd kelmu il-dal-bniedem. And you would avoid. Jekk mista tkellmu ħadd tkun naġa. Ħankun naġa, mhux hekk. U kien hemm ħafna drabi fejn kont naġa f'ħajti. Mux ma dal-persona partikolarment tal, kienet l-ewwel darba kien episodju. U niftakar dħalt u għalija, ħreġt minn hemm u bdejt isniskurjajt, isniskurjajt gowl. Nimmaġna. Niftakar, Nimmaġna. naqbes, man. U llum il-ġurnata, meta ċagħti għajja xorta għadha d-dejqek. Dejjan, turtani ħafna. Turtat? U għadek tibża? Nibża, mux ħanejlek ma nibżax. Imma ħanejlek isma. Jekk jogħġbok. Għajn nitkellmu bħal nies. Eżempju, milux, ġrat li men. Kont sejran sieħbi bil-karozza u da joqgħod tad-daħtu bifer. Għax kien hemm la violent. U l-ewwel ġimagħtej il-grupp nidħlu fih. U nibdew tara u tibilha u x'nafin. U kienet ikolli rehearsi sal-10 u dak kien ħajibda u kont jattart, kont qed insuq u fejn joqgħod sieħbi bla tarmak. U dħalt. Biex nilħqom il-bidu dal-għabala violent, vera l-għadda, u tħat il-karozzer, bum, tħok mal il-iħ, insomma. U da ħareċ, u xie wieħed joqgħod deħ. U bton li ġast tefani il-bahar. Ok, da jdejjan ħafna, sa jinnidej, imma meta tidaj bil-rabja. Tidej biex iżid il-ġovjalità inti, segun. U taqbad, jgħajat għax ġast tħaltu, jekk it-tajjar ċitaj għattusa, insomma, xnafin. Għetlu li għettajt, xillu bellaħni,
da tantrum, tantrum. Għatlu li għattejt. Għalli ma kompra għaddej. Għatlu smax, l-għalli tajjaċ, l-kellim il-bħajn. Sa da kellu raġun, ta' ġifiri, biex nkunu għadna kollox. Għax tħal għazma l-pjanċa biex nħalla vajlet mill-bidu. U ġejt trigger daġab, l-imbat ġuri bdejt nirrispondi. L-għura dak inġej għalija biex jittinni xie, essa dak kellu xie 60 sena ta' kellhom żommu sħabi ħarġu mid-dar għax semaħ u. Kontu għati ġu fl-idej? Le, jena ma konċ ħanti ilu, ma kien ħajti n-nifdek bada għamil n-nifdek. U ġasab bdejt għax bdejt nejdlu, taf titkellem għan-nies, bdejt nejdlu, taf titkellem, basta kolna skola, mux għand l-skola, bdejt nejdlu, għandek l-skola, ma taf. U d-deġenera dak il-mod? Ejja, imma għax, sada stajt, illum il-ġurnata nejt aħjar ma kellimtux, taf kif. Imma titrigger jana xaw ħafna frustrazzjoni, men, specialment fl-irġielis, di l-ħagġa li bil-fors rridu najtu. U speċjalment mill-ġenerazzjoni l-kbira ta' dik l-iktar d-dejjani, ġifir fil-ġenerazzjoni ta' qabli. Ġifir mill-ġenerazzjoni ta' missieri il-fuq, isu it's fine illi nirrabjaw, it's fine illi najtu. Nasab li biologikament, naħseb li rġil u mamulin naqrektar, mux naħseb, u ma speċa minħabba kif inuma il-hormons tagħna aħna iktar aggressivi. Speċa aħna dikija il-verta. Naħseb li għal żmien twil dik l-aggressjoni, għara Becky, hello Becky. Naħseb għal żmien twil dik l-aggressjoni is-soċjetà kellha iktar bżonna, speċjalment kellek bżonn daw l-irġiel li jkunu iktar naf soldati, pulizija u kien hemm. Speċa s-soċjetà kienet ħafna iktar primittiva milli llum. U żgur nifhem li ġenerazzjoni li probabbilment għamlet ħafna sakrifiċċji ta' ukoll. Naħseb kemm ċertu livell ta' anke ħafna iktar xogħol ta' li jirrikjedi ħafna saħħa fiżika, ħafna iktar paċenzja u kapaċità li jessofri, naf per eżempju taqra, rajtu The Road to Wigan Pier per eżempju. Li da biżament ta' George Orwell. The Road to Wigan Pier. Le. Wigan Pier minna hija, għanna fact checker l-lum. Imma, anyway, u jibda jiddeskrivi biex daw il-lavranti coal miners li daw biss biex jaslu biex jibdew jaħdmu ikollhom crawling ma tiġi bil-Malti. Fuq il-kubtejhom u fuq minn bejhom xi mils ħieħ sa ma jaslu sal-coal mine. Ġdaw ġo toqba jagħmlu mil ġiri jagħmlu xi 3 kwarti għaddejjin biex jaslu fil-coal mine biex jaqbdu t-sappun, jagħmlu xi 9 sigħat jagħtu bit-sappun. Però da it's fiction għal George Orwell. Le, this The Road to Wigan Pier. Le, huwa bbażata, huwa ħafna minnu bbażat fuq il-realtà, fuq il-verità. U allura speċi dak meta inti jkollok, jiena nemmen, illi inti meta jkollok da tip ta' xogħlijiet, di dispożizzjoni tagħhom iġaluk toħroġ l-iktar parti aggressiva tiegħek, naħseb mhux daqshekk faċli li sempliċement tafas l-switch u tajt all right, ħanitfi. Ejja nifhimha. U le 100%. U naħseb dik hija d-diskrepanza bej iż-żewġ ġenerazzjonijiet. U li naħseb li speċa issa iktar ċivilizzati, speċa għandna bżonn nitkellmu ħafna iktar. Aħna komdi minħabba ġenerazzjoni ta' qabilna ta' ġifieri, dika I know it. Però kieku nistgħu ma ngħidux daqshekk u nitkellmu u niftehmu. Ħsib li qed tgħidni ħabba l-livell tal-mike, man. Le. Qed ngħid daqshekk. Ejja, vera. Diki ħafna aggressjoni. Nħossi. Anka fit-Toron, per eżempju, l-lella. Imma, taf kem, joffendu ħafna nis fit-triq, per eżempju, għandhom raġun. Għandhom raġun. Imma Madonna, emmot u mot kif titkellem. Ma nafx biex ta' ħlif dejta aneddotali m'għandix biex ta' kultant tħoss li tkun qiegħed fit-triq u tħares fejn tħares ħlif nies inkazzati ma tarax. Ma rridx niġġeneralizza ta' ma rridx nitfa'. Però jista' jkun
dik hija situazzjoni kull fej hemm ħafna traffic speċa dubju. ħatmu feliċi qed jagħmel il-musicals u qed ikkantaw jaqbes fuq il-bonnet u taf kif biex dik hija r-realtà. Ħammur naqra għax-show tiegħek. Ovvjament għandek ċertu temi fix-show tiegħek bej in-nudità, dik nistgħu ngħidu għax ħarġet ħafna fil-pubbliku, u bej ir-relazzjoni li kollok malla tul il-traġit tal-istorja. Kellek pushback pubbliku? Biex kien hemm min iddejja li biex ta' kien hemm komment wieħed illum il-ġurnata Ambirku u nirringrazzjah minnaw għaliex it-ticket sales splodew ħabba dal-Madonna komment. Għax kien hemm persuna fuq Reddit għal li ħassu harassed għal he was enjoying the show sakemm fl-aħħar the guy pulls out his dick u għal ħassa unnecessary u ma kellux għalfej jara il-parti tiegħi. Fair enough, pero da kellu trigger warnings u edha miktuba fuq il-programm li fi nudità u xnafin. U to be fair, il-build-up kif inni issa jien nara pjuttost ovvja li ħassir fil-show. Ma nafx li kieku ma konx naf li ħajkun hemm nudità, ma nafx konx naħseb. Kon ngħid forsi eżatt issa ħajt fuq dawl taf kif. Meta kienu jiġu l-udjenzi meta kienu għadhom ma kienu xjafu, kienu sal-aħħar jibqgħu dak li ħajjagħmilha jew hekk. Għalfejn għażilt li tagħmilha. Mhux jien għażilt li nagħmilha, ġifier fl-iskript mhux għadha miktuba li nagħmilha. Id-direttur qal li ġej. Għal ma tħoss li f'dal punt għandek għalli għamel li trid, għalli jekk ma tridx tagħmilix, għalli ma taħsibx li għandek tagħmilha. U jiena kont naf li ħajsaqsija li għax nafu lilu. Diskutejniha jiena nħoss li kważi l-ġurnata relevanti l-play jekk ma nagħmilix. Ma nafx naqbilx jew le ovvjament hemm il-perspettiva tiegħek, imma f'dak il-punt meta hu għalek tinsaw. Kont nistennija ġejja. Kont qed tistennija ġejja u r-reazzjoni tiegħek x'kienet? Qedlu tajt. Qedlu taħseb? Li qedlu għalfejn neċessarja. Għallex if you're speaking about like body shaming and insecurities and u li kull insecurity fil-verità hija irrelevanti. You know? Għallim bat ma tagħmilx inti li il-play kollha tinkweta għandek żobbok żgħir. U mbagħad allura hemmhekk the-circle għalli xorta tkun play tajba, għalli ma hemmhekk it's a full circle mbagħad. Kellek ansjetà dwar? Niftakar ġifri l-ewwel mhux ansjetà. Minix l-ewwel wieħed li rreċtajt Arwin. Imma kienet se tkun l-ewwel darba li Jamie darba to be fair. Darba kont f'dal-Madonna film. Barran insomma. Featured extra or whatever. U f'dal-Madonna film għalun nisma' hemm biċċa. Konna Bahrin. U għalluna hemm biċċa, hemm bżonn tkunu Arwenin tagħmluha. U jienet fil-barrani għalna, fuck it, għuna mela. Kienu għallunna man qaxrux ġifda jekk hemm xi ħadd ħajjandaga sew. Ħajsib ta' xi 18-19 bidduda daqshekk. U sufa għandna madwar il-bajt. Ħajsib għax imkien hemm. U kont għamilta, fis-sens kont għamilta, u kienet vera skomda, dak kienet għamilniha f'nofs ta' baħar. Kienu neħħew l-nies għamil-kru u xaban iż-żejda li ma kellhom bżonn ikunu hemm, insomma. U dak kienet qed ninħasslu l-baħrin. So għal nixarbu xixin, sa dak kien porno tajjeb, qed naħslu xixin bil-fucking deck tal-vapur. Mbagħad il-vapuri għaddejjin minn faċċata. Il-vapuri li ovvjament ma kelli ma jodajes, ma daqgħod jaraw għandna erba' rġiel, 5 irġiel Arwenin, insomma. Ma kellu sfumaturi omosessuali dan il-film. Le, ma naħsibx, le. Ġis kienu baħħara li qed jieħdu gost. Ma naħsibx, iva. Sormon barra. Asrajtu, asflaħt naraħ, biex ngħidik il-pura verità u d-xara. Ma flax taraħax, ma xtaqx tara li l-ek nifsek sormok barra. Għax ħassajt għalli kienet ma kellix għalfejn għamela. It was not worth me acting nude. So did you regret it after? Il-maġġorat I don't regret it għax imbagħad sibta faċli biex nagħmel din.
Ok. Però dak iż-żmien ma rajtx xi valur. U għed fil-verità da Malta minn il-Madonna ħajaraħ dal-film. X'ismu l-film? Minn Zebba. Provide. Immigo, meta ġejt biex namel din, umbat, kelli din l-esperienza. U di ħassejt illi kienet kod konvint, għadni konvint, illi qed nagħmilha għal raġuni. Hemm intenzjoni wara l-fejn qed nagħmilha. X'inhi l-intenzjoni? Li tikkonferma wieħed mill-messaġġi tal-show. Li huwa l-insigurtajiet. Ta' fil-verità, huma affarijiet ma tistax tibdel. Mhux kollha. Hija, Fil-każ fil-każ tal-parti tiegħek. Komplikata ħafna. Eżatt, ma insomma. Tista' tibqa' hemm ħafna nies li pruvaw jagħmlu mitu fuq il-mejda tal-operazzjoni. Vera? Ija, tal-lix għalfej investigajt. Aslu kieku, għalfejn daqsxejn ma xi ħaġa. Għalfej taħseb aħna daqshekk ossessjonati bid-daqs ta' żobna. Ara, jiena minix fucking sex guru, verġni minix laqqas. Tajjeb, issa ma nafx kemm taffetwa il-parti kemm kbira u kemm żgħira sewwa. Jien sissa nista' nitkellem dwari. Inqdejt, tajjeb, ma nistax ngħid illi kelli minn xi gerger, tajjeb. Issa. Jien iktar nemmen illi hija ovvjament tur il-maskulinità, toħroġ il-maskulinità ta' dak li jkun. Taf kif da isu għandek bniedem ibbafjat u għandek bniedem li huwa isu pesisa, taf kif. I think it shows. You think it's more of a masculine consideration, a male consideration iktar mill-nisa Ek naħseb. jinkutaw fuqha? Ek naħseb. U naħseb bejn l-irġiel kważi naħseb nejka. Hemm dak il-hint ta' nejka. Huwa raġuni oħra biex noqogħdu naqblu ma' xulxin. Eżatt, ek naħseb jien. Ġanna l-irġiel ma' mullinek, stradi li nħobbu nfittxu d-difetti f'xulxin u n-tnejku Mux b'xulxin. hekk. And we're fine, I think, with accepting our insecurity. It's fantastic, jena. Jien naħseb li hija kruċjali. Kruċjali. Jiġrija. To be fair, memx daqshekk aspettazzjonijiet fuq l-irġiel daqs kemm fuq in-nisa. Ma nafx, dejjem spiex ta' perturbat nifti il-konsiderazzjoni. Jiġri anka nieħu mix-xena tal-medja pereżempju. Jien jekk ħanider mhux daqshekk tajjeb f'ritratt, jew mhux l-aħjar li nista' nider, fuck it hija x'importani. Imma mara ma naħsibx li ma tirraġunax hekk. Ma rridx ġeneralizzata, però ma nisa li ħdimt magħhom jien, ovvjament dejjem irridu jidru l-aħjar li jista' jkun. U naħseb minħabba preġudizzju u naħseb sfortunatament speċjalment jekk inti qiegħed espost għal ħafna attenzjoni, issa bil-fors mara tidher tajjeb, taf kif? U mhux qed ngħidu tidher preżentabbli, tidher tajjeb. U hija xi ħaġa li it's unfair ħafna. Naħseb għandek raġun, naqbel miegħek. Però ma naħsibx li hija xi ħaġa li bħala razza nistgħu nerbu faċilment lumenu. Naħseb li naħseb li bioloġikament evolvejna b'tali mod li il-sexual value ta' mara ġej mid-dera tagħha, kemm tidher sabiħa. Fil-waqt li il-kapaċità tar-raġel li jabbi. Kemmu fiżikament. Huwa hemm ħafna affarijiet, hemm anka pereżempju l-konfidenza. Kemm kont tara irġiel inti u tikber tkun adolescenti u tajt imma da għandna la pazzat għandna imma xikun konfidenti ikollu din il-kapaċità li jabbi anka mara li 10 darbiet isbaħ minnu. Għax naħseb illi mill-kodba li qrajt fuq evolutionary psychology, in-nisa jipperċepixxu confidence bħala xi ħaġa illi
tista' tgħinhom irabbu tfal, tista' tipproteġġihom, tista' għandu dan il-bniedem jekk mhux fiżikament b'saħħtu, mentalment huwa astut biżejjed biex il-problemi li jinħolqu tul l-eżistenza jgħin in-negozjom. U allura the higher sexual value tal-irġiel huwa wkoll il-fatt li jkun konfidenti jew ikun cunning jew ikun enterprising. Żur Vini e Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.viniecapricci.com. Kif inkejlu il-parti ta' Yes. Big Rocket Small U għalfejn Rocket. namluwa. Jek taħsibx li. Jina dan again, dan naħseb li huwa argument assolutament irrelevanti ta' mill-ftit esperjenza li għandi jien. Ta' jek kan sajs tal-kanuni u whatever pistil. Ma naħsibx li taffet wada daqshekk, ma nafx. Pero hemm dik l-ansjetà vera, inti u tikber tibda tikkonsidra ma da huwa kbir biżejjed. Mhux hekk. Sewa. U inti għalhekk iddeċidejt li fl-aħħar mill-aħħar tikxef. Mhux le, jiena ġifieri bdiet ix-show meta bdejt naħseb fuq l-affarijiet ġifieri fuq xi ħanikteb. Qed ħanikteb fuq l-insigurtajiet li actually kelli meta kont fis-sekondarja. Sewa. Li huma jinnaf jekk għandi zobbi kbir biżejjed jekk li għandi zobbi l-ħin kollu mqajjem pereżempju taf kif dik imma l-ħin kollu. Dik vera tajba. Jew li għandi jinnaf. U l-metodi kollha li titranġa biex inti ma tinqabax. Biex ma tinqabax pereżempju. Jinnaf is-sesswalità pereżempju. Dik hija mistoqsija naħseb kull raġel li għaddi minnha pereżempju. Dal-affarijiet kollha, you know. Issa imbagħad at a point, illum il-ġurnata, naf li dal-ħsibijiet u jew pereżempju għal-fatt li jinqasir għall-argument, jew għax naf li ma nistax nabbi it-tfajla li vera toġobni għaliex nider kif nider, speċjalment dak iż-żmien, madonna ma kontx jiġborni mill-art. Jew lekni. Aw ma kollha sigurtajiet illi kelli. Illum il-ġurnata naf illi ħafna minn dal-affarijiet huma irrelevanti, ġifieri I made peace because I love the fact illi bniedem mill-qosra ħafna. Imma niftakarni mmur ġo parti. Why do you love the fact? Għax naħseb iżomni jumli. Li kont naħseb twil ftit iktar kont inkun daqsxejn qżis, hekk inħoss. Taħseb? Hekk naħseb jien. Given the opportunity. Hekk naħseb jien. Naħseb kont inkun daqsxejn iktar kiesaħ. Hekk iżomni. At which point did you make peace with li inti qasir? Dal-aħħar naħseb sa. Dal-aħħar. Tu bifer kon noħroġ ma' tfajla li kienet itwal minni. U allura li kienet issa xi ħaġa normali, fis-sens ma mliġ differenza in any way. Għax fil-verità l-idea li raġel irid ikun twal minn tfajla u x'naf jien. Inti ħatej li hemm xi teorija li għax il-tfajla tħossha protetta u x'naf. Mhux hekk naħseb minn hemmhekk ġejja. Which I get. Però hemm iktar minn mod wieħed li mara tħossha protetta wkoll. So I think ġifri. Jew hemm nisa li m'għandhom bżonn iħossuhom protetti wkoll. Mhux hekk. Imma eżempju kollha ħafna argumenti ma' nies li naħdem magħhom pereżempju. U ngħidilhom ma x'fiha ħażin billi toħroġ ma' tfajli twal minnek. Jew jgħidu li ma dik toħroġ magħha int fiha tikol minn fuq rasek pereżempju. Min dud kulħadd l-istess. Taf kemm ngħidilhom iċċekkjan l-aħħar sa fejn hemm bżonn. Però jgħidu għax nixtieq li fittiġ meta nilbes it-takkuna ir-raġel ikun itwal minni pereżempju. Qasri kieku jien imma x'fiha ġifieri hija ħaġa ħafna iktar soċjali nħoss illum il-ġurnata milli. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem il-Apex Media. Zvijaj terġajt Madonna. Le, assolutament le.
konet badna fuq l-ansjetajiet ta' Jamie Cardona. Eżatt, u eżatt. L-ansjetajiet illi waslu biex inti How I made taqbad daw peace with it. it-temi. Eżatt. U how you made peace with it. Għax irrealizzajt li fil-verità huma kollha irrelevanti men. U U relevanti għax ma tistax tagħmel xejn dwar. Irrelevanti għax ma tistax tagħmel xejn dwarhom ħafna minnhom. It-tieni għaliex huma kollha. Kien maħluqa. hemm ansjetajiet illi stajt għamel affarijiet dwarhom. Per esempio, parti mill-play tajt ara dak imur il-ġim. Għanna jiena isni fakir. Dika hija xi ħaġa li ma ħriġt minnha pereżempju, llum il-ġurnata, eżempju dak l-ewwel sajf, milux il-sieħbiet, l-ewwel sajf illi ġejt naqan milli neħħi flok il-baħar biex naqbeż zaqqi barra pereżempju. Qabel ma konx tagħmelha. Ma konx nagħmilha, ħalli nagħmilha fuq il-palk u nagħmilha waqt show. Minnix ħaniddejja, taf kif? Kont tħoss li l-parki proteġik? Ejja, ovvjament, kont nagħmel dik il-ġimgħa nipprova mmur niġri u x'nafin. Babli dem sportiv, ta' mhux ħanitli minni sportiv. Però mbagħad il-baħar when you're meta qiegħed f'social setting, u mhux sabi ħeġġudikaw, ta' laqqas xejn, anzi, wieħed mill-irqa naħseb bej sabi. Ma ġast għan-nies tal-madwar, taf kif? Għalhekk naħseb huma relevanti, għaliex huma kollha bbażati fuq x'ħajaħsbu n-nies fuqek. U fuq idea li actually taħseb li għandek inti dwar x'qed jaħseb ħadd ieħor fuqek. Terġa' ġifraqqas hija xi ħaġa li probabbilment dak l-anzjan li qiegħed jieħu ġelat fejn il-baħar. Xippurtaħ kemm ikber għaż-żejża tiegħi. Taf kif? Preach! Jiġifieri fis-sens id-dinja m'għaddux madwarek, dak li rrid ngħid. U naħseb ħafna Dik ir-realizzazzjoni hija xi ħaġa li naħseb ħafna nies jagħmluha razzjonalment, imma mbagħad jgħixu l-ħajja mhux b'dak it-twemmin verament. Jien għandi ħafna mhux ħafna ħbieb, għandi ftit ħbieb li huma vera overthinkers pereżempju, u vera jibżaw minn x'qed jgħidu n-nies dwarhom. Ħafna. U naħseb ma qatt ma fittix ta' imma ġieli diskutejta ma' ħbieb oħra. Imma naħseb li it's a very narcissistic trait. Meta inti f'kull setting. Onestament ikunu vera ansjużità dan nies. Onestament, nemminhom. Imma it's such għax id-dinja in-nies għal ħbiebhom minnek, taf kif? Jien ma noqgħodx niġġudika alright, jiġifieri jekk qed nara xi ħaġa li forsi mhux daqshekk fin-normal, probabbilment ma sħabi ħanitnejjek għal ħbibi at the end of the day, you know? Allura meta inti qiegħed daqshekk konxju ta' x'qed jaħsbu n-nies madwarek u m'intix tirrealizza li n-nies fil-verità ma jinteressahomx minnek. Mhux qed ngħid jiġifieri ma jinteressahomx minnek fis-sens ta' jiġu jgħawmu minn kif tidher jew kif tilbes jew whatever. Allora hemmhekk inti isek kważi dejjem qed titfalilek fiċ-ċentru tal-attenzjoni. Ekku. F'moħħok. Ekku. U naħseb li hija, ġifieri naħseb l-assessment tiegħi huwa simili għal tiegħek, illi ikollok ċertu traits ta' self-obsession. Li inti taħseb li ġeneralment taħseb li ċ-ċentru tal-univers huwa inti u kull min qed jopera fil-kuntest tal-univers, l-ewwel ħsieb primarju tiegħu huwa x'qed jagħmel Jamie, ħanara, ħaniġġudikah. Ħanqis jekk hux qed jagħmel xi ħaġa tajba jew ħażina. U naħseb li hija it's quite a narcissistic way of perceiving the world. Però isu moħħna li go tagħna huwa programmat għalih dik. Probabbilment, ġifieri xi ħaġa li tiġi naturali naħseb jien. Speċjalment illum ħanarġa' nsemmi ġifieri s-social media. Għax anke l-assessment tiegħek kien li biżmien kellek tifhem illi dak l-anzjan li qed jkoll il-ġilat mhux qed jagħti każ x'qed jagħmel Jamie Cardona. Mhux hekk. Ġifieri it took a level of deprogramming biex tasal għaliha. Cool. X'kont tajt fuq is-social media? Le, l-istess, ġifieri kollox huwa kważi bbażat dwar kif nidru. U dwar kemm
kemm libes ħwejjeġ sbieħ, kemm ġej tajb fir-ritratti. Isu hemm standard li inti bil-fors subconsciously qed jiġi ingrained f'moħħok li inti hemm standard jekk m'intix hekk ma tiddirx bħal daw. Inti m'intix tajjeb. Dan hija ġifieri jiena m'iniex espert sewwa, ġifieri jiena qed Dema, inti tħossa. x'naħseb jien, Inti titkellem bħala bniedem, bħala user ta' dan u bħala bniedem li kont naħseb l-ewwel ġenerazzjoni illi naħseb konna l-aħħar ġenerazzjoni illi esperjenzajna id-dinja mingħajr social media u biss social media. Naħseb aħna l-aħħar, għax aħna tfal, aħna nikbru ma kenniex Facebook u ism ta' 12-13 daħal il-Facebook, taf kif? 12-13, madonna. Għana kellna u kol jena parti minn dik l-epoka ta' tranzazzjoni, ma' ovvjament ħafna iktar qablek. Ovvjament kien ikun hemm social norms, sa' għanti kien ikun hemm min naf jek tinsel il-gabbana, ikun hemm din l-istennija li inti forsi kollok ħwejjeġ ta' ditta li tkun tajt xarek, li kollok ċertu haircut, li Boxer jider inti fi żmien probabbilment u għazzi taħt sorma. Għana per eżempju mhux l-standard biex l-aspettattiva aħna konna parti mix-xena tal-hip hop. Allura inti kien hemm ma stajx sempliċement ikollok jeans baggy, ikollok jeans baggy tal-Blue Bolt. Di dan kien ibieħu biss tal-Blue Bolt kienu jgħidula. Li bażikament kien jeans kbir ħafna li kellu żewġ stripes mal-ġemp. Sa fejn naf jien dan il-Blue Bolt ma kien popolari imkien ħlief ma dal-grupp ta' nies li kienu jsejħulu lilhom infushom rappers li ħadd minnhom ma kien fil-verità jirrepja. Malta li uħut minnhom kien intefgħu tinje jew il-gabbana jew fuq il-funtana tal-belt jew bħdej il-Burger King. U mbagħad kien hemm xi wħud minnhom li konna ntefgħu magħhom Marsa Scala. Però sa fejn naf jien, ġifieri qatt ma mort pereżempju kunċert ta' hip hop Franza jew l-Ingilterra u nara xi ħadd libes qalzi tal-Blue Bolt, b'xi mod imma kien sar il-biċċa ħwejjeġ kult li inti għandek bżonn biex tkun aċċettat fil-grupp. Ma tiġri tagħllum il-ġurnata pereżempju, anke jekk tara dal-flokkijiet ħafna nies pereżempju jibsu dal-flokkijiet Armani jeans pereżempju. Xarek bil-fors isek serdu imkien, ġifieri noħroġ barra minn Malta, ma narax nies li bsinek. Jeans is-sikkat miegħek kważi joħroġ il-forma tal-għadam, mhux tal-muskoli. Ta' fejn rajt li besek ġirrajtu hemm dak il-dokumentar ismu The Tinder Swindler. Kemmu tajb, ejja. Ux li Tinder Swindler fuq dak il-person ikun mill-Izrael, ikun konmen. U jilbesek. Ftakar naqra. U dik kienet l-ewwel darba ġiet dik ir-realizzazzjoni li meta tmur barra int ma tarax. Ma tarax. Li n-nies blogos daqsalla u kollox flashy u l-nuċċali ta' xemx ukoll bil-logo kbir jidher. Tara fil-klassi ta' ċertu nies Maltin li għamlu ħafna flus fis-snin reċenti biex jgħidulek isma' jien għamilt xeba cash u għandi ħbib minnhom dawk u għal-gost u għad-delizzju tiegħi li meta jippostjaw xi ħaġa fuq l-Instagram nikbilhom ħafna kummenti li jkollhom iħassru. Però għajr ma' dawn it-tip ta' ħbib li għandi jiena wkoll. Fuq Tinder Swindler kontrajta u isa ġejja minn dan il-bżonn illi inti turi li inti xi ħaġa kbira u li inti xi ħaġa kbira. Tifhem li inti suċċess, illi inti għandek din il-bixra fid-dinja li isma' Arani. U nasbu ġejja minn dak il-security. Le ma kuljum kulħadd jiġri mhux qed ngħidu xi ħaġa ta' klassi għolja jew baxxa ta'. Jiġri għax kulħadd eżempju fi żmien meta kont tilgħu il-belt aħna meta kelli xi 14. Bil-fors irrid ikollok da Timberlands boots tajjeb li jiena illum il-ġurnata ma imma dawk kienu kannella, dawk kienu kannella. Tal-Camel. Eżatt. Bil-fors. Jien saqajja diġa osra. Bdal Madonna Boots ta' kienu jidru saqajja. Vera, biex jarku bil-fors. Drain pipes sewa, il-qalziet, kważi il-bajtiet tagħhom blok fall. U insomma, u kien hemm xi affarijiet oħra, jew kellha xi bermudas, insomma, whatever. Però jekk ma lbisthomx, inti you're not cool.
U you're not accepted. Force, you're not, I wouldn't say you're not accepted, ma you wouldn't be conforming mal dik is-soċjetà li kienet tkun. Allura inti kont tħoss li kien ikollok bżonn li tagħmilhom dawn l-affarijiet? Is uniformi kważi. Għazzabala it-Timberland doli, Le, kol followers kienu jkunu ta' kulħadd. Mede, u mitem żeggek mhux tiġilek xi 80 euro żarbu njom. 80 euro l-Angeli. Jew xejn. L-Angeli. Jew xejn. Għax it-Timberlands anka fi żmienna kienu popolari ħafna. Meta konna f'dil-epoka li qed ngħidlek, però ma kienux rekwiżit, mhux bil-fors. Imma konna naraw ħafna rappers li l-Wu-Tang kienu jilbsuhom ħafna Shaim, l-Cool J konna kienu jilbsu da Timberlands. Però il-ġurnata Timberlands minna jiex 200 euro. Xaħġek, xaħġa eżagġerata. U għamilt karriera twila f'ħajti. Inġemma biex immur nixxi Timberlands, nasal fil-ħanut, immur biex inħallas u ngħid stja 200 euro żgħar. Ma naraħx werti. Fuck it. U nerġa' nitlaq il-barra. Riċentament il-mara xebat b'din id-dinamika stupida tiegħi li kull darba nġemma 100 euro mur fil-ħanut, ngħidilha mur nixxi. Żarbun to be fair, iservik. Ija, ma imma inti Timberlands kumbat kun tridu jiservik b'mod li jibqa' perfett isu tal-istampi, isu ħireġ mill-Vibe Magazine. Allura, u naf li f'moħħi kon naf li jiena ħaniġi ossessjonat fuq da żarbun. Allura kont ħanilbsu kull imkien, imma jekk hemm madira mal-art, irrid li l-mara taqbad il-ġaketta titfaħħa fl-għadira biex jien ngħaddi minn fuq l-għadira bid-aħba ta' Timberland boots. U allura kont nispiċċa, sakemm mela, id-dar nirrazzjonalizza ġan, issa inti adult, paga għandek, tista' ġemma xarej, tiċċaħħad minħal u tmur tixtri dal-ostra Timberland boots. Nagħmel dak l-eżerċizzju, nibda miexi mid-dar biex immur taslima biex nixtri l-boots, sa ma nasal hemmhekk nibda nagħmel daw il-konsiderazzjonijiet kollha li dan l-ewwel darba li se nilbsu ħantebba. Insomma, allura għamilt karriera naħseb mortx nofs tużana drabi, ngħid il-mara ħammur nixtri Timberland boots u ma mmurx. Jasal birthday, jew il-Christmas, jew waħda minn daw il-festini, insomma, niftaħ il-preżent u il-ġojja li ħassejt f'qalbi u frifet li bdew ħirġin minn għajnejja u jiesel fid-direzzjoni tal-mara tiegħi xtrat li fucking part Timberland boots. Alla nilbsu darba u fucking intebbaw dal-basti ta' Timberland boots. Bro, u kollox provajt namlu, u ma nafx ma milx, u ma nafx għant. U l-mara xqaltlek. Il-mara tijaj sabiħa u għaddisa u ħaqqa monument u ma nafx iktar. U għanzi provattejni, ġifiri bdejna nfittxu anka daw nis li innat fos-sofani daw tal-upholstery u ma nafx għant minn maħattux dal-ostra. Un-bat ħattu għant wieħed u għamil li naqar u ħannuħodda kontri. Xej, disaster. Insomma, fil-istoria tiegħi, fil-destin tiegħi, qatt ma kelli kolli Timberland boots. Ekku, 200 euro mhux ħarġu lura probabbilment. Però naħseb li ġejja dil-biċċa tax-xogħol kollha. Skużani ħadok lura. Naħseb li hawn daqsxejn tal-lack of taste. Interessanti ħafna. Għalfej tajda di ħaġa. Ja Madonna, imkien iktar ma tara nies. Għax meta inti ma Tortija, ma trattajt issew. Ma jimportax. U telqitni. Get well soon. Bye. Ta' John. Not happening. Sorry, kompli. Jien, meta inti isek, minni meta kelli 14 sena. Meta inti bil-fors tittilbes xi ħaġa. U qed tara x'tagħmel biex tipprova tidher l-aħjar biex tidher bħal kulħadd, taf kif? U meta għandek pajjiż, ġifieri. U daqt ngħidu n-nies adulti, illi jidhru kollha l-istess. Kulħadd jidher l-istess. U mhux għax m'hawnx għażla, għax hawn għażla. U meta ara l-maġġor parti tan-nies kollha libsin l-istess ħaġa Madonna. Għajjejt nara flokkijiet tal-Armani Exchange. Jew l-istess fucking żarbu. Għajjejt. L-istess logo tal-żob ta' kelpa. U f'kollox ġifieri, jekk fil-bini, f'kull tip ta' dizin, kollox l-istess, Madonna. Mawx versatilità. Għand Chris ġili mort inti? Għand ta' Chris? Trift. Irrid immur, .mt, tal-gżira. Legend. Għandi bżonn immur. U dil-ġimma kont sejjer u minn flok għaddejt Zara Kids, għax minn hemm nix l-ħwejjeġ.
Dal-qalzit ta' tfal, man, 13 to 14. Il-ġilek tal-uniformi dak l-istess ikon nuża ta' li nuża fil-play. Ġiri ma kellekx growth spurt? Le kelli, kont iċken minnek. Għaliex, għattajt li baqaj, peress li baqaj ġik il-blazer. Waqaft sem, sal-4 5. Fil-4-5. Probabilment. Le, senna fil-4 5 probabilment kien jiġini baħar. Għalek, issa għamlu appuntament, unżuza għasant Chris. Chris u għabnidem legend kbir, u ħafna ħabib tijaj, u għandu komunità ta' nies. Ġil per esempio darba kont għaddej, insejt għal-fej, kelli kont għaddej minn Amerika, insomma konna t-namlu jott produċu kazin, u kont fuħda fl-sħaba tijaj, u għet nsuq meħdeħ bit-taxi, nar ta' 3 flaxija u xaġek, xis-seba, 6-7, kien għada qasni nizzet il-xemx. U għad meħdeħ il-ħanut tijaw, nara xebba nis, ġviri fil-ħanut u ħirġin barra u għet jixorbu l-birra, kellu party. On a Tuesday, għatlu għaf il-tekst, insomma, monżilt de, kem xebanis li kienu l-antitesi ta' da li jettajt inti li jisu kullħad bl-uniformi u kullħad, xismu, jisu ġabar madwaru nies li mux bis il-ħwejjeġ li forsi hija espressjoni anka tal-personalità tiegħek, imma nies li għandhom ħafna idejat li tuħu gost tħabbat tiegħek magħhom, insomma, konna ċans. Ninżlu saħ. Morru dal-parti. Għax, u ma naħseb it-tip ta' nis li għed fit-tax tamela maħħom. Mista niskru xi darba, naħseb tkun sakra tajba. Ija, bro, jena it-tama tijaj kien li niskru fuq il-podcast. Pero, għandek. Kont nisker xorta ta' Kont isker u tmur ta' show. Ndu jħed ma lajrek, għabel ma 300%, ma ħanġibu t-tazzi. Il-bniedem minn ħsib mhux wis aktar minn xadina bla sur. U l-gazini rina inqas xadini u iktar nemmi. Għalek, kull narda ġimma flaxija fejn id-dibattu mi kollox. Drejt kurrenti, storja, politika. Laqwa li ħsib, wassan naqreb li l-verita. Il-kazin, kull narda ġimma flaxija fid-29 fuq Tokis. Merħba l-ura fl-studio, farajna grok. Cheers. Jamie, Alla jeżisti? Wow, morna dirett. Trubol. Ara, jien dis-sena realizzajt. Di ma realizzajtix ma ta' kelli 14, ma korporajta fi xok, naħseb kienet tema importanti ħafna. Dis-sena realizzajt illi meta bdejt naħseb fuq il-show, illi l-idea tiegħi ta' Alla u ta' ħafna nies naħseb ta' Alla hija illi mela Alla is a tool naħseb jien sabiex Alla huwa l-kuxjenza, ġifri ma rridx nagħti spoilers, ġifri għal darba oħra. Alla huwa l-kuxjenza, ġeneralment. Jien growing up di aħjar ma nagħmilix għax Alla jaħseb li hija ħażina, ma aħjar nagħmel di għax Alla jaħseb li hija tajba. Ma Alla, growing up, għalija, kien vuċi f'moħħi. Kien qed jgħidli l-ħin kollu. Jgħidli ġejm di tajba, ma di ħażina. U meta mbagħad kien hemm xi ħaġa li kienet tiġi x'in il-kelma imposed fuqi, x'in il-kelma bil-Malti, imposta fuqi. Xi ħaġa li f'moħħi m'għamlit sens. Bħal, per eżempju, kull narta ħattir timur l-qoddis bil-fors. Meta l-qoddis għalija miex relevanti, assolutament ġvirina. Qatt ma naf, growing up, illi tatni xi ħaġa partikolari l-qoddis. Meta mbagħad ikollok idea xi ħaġa bħal dik li ġemm il-Knisja illi Alla on paper qed jgħid illi hija tajba. Imma jiena kbirt illi nrealizza illi f'ħajti mhux ħatamil differenza fil-verità. U ma bdiet nirrealizza illi meta kont qed nikber u kelli dil-vuċi illi qed tgħidli Alla qed jaħseb hekk fuqek jew Alla qed jaħseb illi qed tagħmel ħażin. Eżempju fil-play hemm biċċa ħankun vulgari, niskuża ruħi fejn nġerreħ fl-Easter pereżempju. U tiġi l-vuċi tal-Alla u Alla tgħidli imma dik hija xi ħaġa li għext.
Jo fil-Christmas, per eżempju, l-Madonna twilet il-bambin illum qed jara ninġin. Taf kif? Qed nagħmel sforz kbir biex ma nitħax. Le tista' titħaq. Ħalli jkompli Tista' titħaq. u jħossu komdu. Le. Mill-kantoniera l-producer tiegħi tissabbat fuq il-mejda. Sorry, u ġifieri ma rridx naqaf il-baġġ. Imma hija vera. It's not Alla x'qed jaħseb fuq, imma jien x'qed naħseb fuq innifsi. Ġifieri Jien qed naħseb li qed nagħmel tajjeb, jew qed naħseb li qed nagħmel ħażin. Alla fil-verità, growing up iservi bħala l-kuxjenza, naħseb jien. U is a tool biex inti tistaqsi lilek innifsek u x'qed tagħmel tajjeb jew ħażin. ġieli provajt taħseb imma l-kuxjenza minn fejn ġejja. Xiġifieri. Ġifieri il-kuxjenza hija set ta' regoli li tawk il-ġenituri tiegħek u qalulek Le, jien li naħseb li timmasturba u ħażin, per eżempju. Jew li tisraq, kull iktar kuxjenza sempliċi. hija setta valuri naħseb jien. Imma taħseb li titwieled bihom, Le, ma naħsibx. taħseb li huma informati minn mis-soċjetà li twieled fiha. Yes, hekk naħseb. Ma- U li ġeneralment tmur kontra, naħseb jien iktar ma tikber dak li għalmuk fil-kas tiegħek naħseb jien. Naħseb jien. Xiġifieri? Naħseb jien iktar ma kbirt iktar mort kontra dak li għalmuni. Iktar I questioned what was right or wrong, what was relevant or not. What did you find was right that you were told was wrong? Xejt Fucking il-bajro, bajro. issek, I paċċu. just I won't do it. Fucking ciao. Bħal per eżempju l-idea ħanġi per eżempju zaħir, l-idea li biex tirnexxi tidbil fors tistudja u trid taqla l-bajt u tagħmel u tistudja affarijiet illi f'ħajtek mhux ħassib utli u tidbil fors qatt ta' sigħat taqra l-kodba biex tagħmel eżami ta' sigħa. You know, għax inkella m'intix ħassib job la toħroġ mill-università u eżempju żgħir. Jew li pereżempju bil-forsa tmur l-knisja biex titla' l-ġenna meta tmut. Però ma tafx hekk m'għandhomx raġun. Ma nafx jekk m'għandhomx raġun. Jista' jkun li fuck tistembaħ għal Ma naħa l-oħra ta' iż-żob kellha raġun u ejja ħanidħol u Imma mbagħad se tagħmel. taħseb illi Jiena ma neskludi xejn. Jien naħseb illi jekk inti bnidem twajjeb, insomma, ġifieri għalfejn għandi jiena personalment naħseb fuq x'ħajġri minni wara l-immut. Min jaf? Għalf kif ħloqna din id-dinja? Kif ħloqna din id-dinja? Għalfejn taħseb li ħloqni għalik id-dinja? Social control. Social control jew għax tipo fimna li fuck it twelidna biex immutu, Jiena ejja ngħidu storja l xulxin li ħammutu then mbagħad again, wara hemm parti kbir Nemmen li għaw xaġa ikbar u xaġa li ma nistax nifhem. bil-fors. Tajjeb, Bil-fors. ovvjament, ġri nemmen li hemm a form of a higher power, sa jekk hijiex l-univers, jekk huwiex Alla, jekk huwiex Allah, you know? Li huma l-istess ħaġa, prattikament. Hija l-verżjoni musulmana ta' Eżatt. Hemm xi ħaġa. Sewa. Issa, mbagħad kif ġiet x'kienet il-kelma imposed? Imposta. Imposta fuqna tajjeb biex jinnejx ħajja tajba. Hemmhekk inħoss li Imma taħseb li hija impożizzjoni tajba li nintik daw il-kmandamenti, daw ir-regoli biex inti tgħix ħajja tajba biex nipperswadik isma' tisrax, illa tirrejpjax. Ara jien Toqtolx. naħseb illi kull bniedem huwa tajjeb. Jien bniedem li nipprova u naħseb diġejja mit-teatru ta' u mill-fatt li jiena karattru nistudja ħafna, ġifieri nistudja minn fejn ġej, jekk ħajoqtol għal fejn da jħobb joqtol, pereżempju. Kull bniedem għandu storja, u ġifieri anke jekk huwa bniedem li on paper huwa bniedem ħażin, għandu the villain ġeneralment dejjem għandu Backstory li l-iktar storja tispjega. ta' dwejja. So naħseb li kull bniedem huwa tajjeb. Taħsibx li hemm bnedmin Illi huma ħżien, u forsi hawnhekk kemm jien u kemm int ħanitkellmu way beyond our pay grade. Però jista' jkun li hemm bnedmin li forsi ma twildux ħsiena, imma tant kellhom Li saru ħsiena, esperjenzi- yes. Li saru ħsiena huma mnejkim tal-imont li daw Yes. mhux ġejjin lura qatt. Yes, dik iwa. Dik iwa.
Naħseb ma nafx, ġifieri minix espert, jew minix. Imma b'din il-biċċa informazzjoni li inti qed tittini qed li hemm nies, speċa il-villani huma konsegwenza ta' ħwejjeġ li ġrawlhom li ġabuhom villani. Però la darba wasalna hemmhekk. Issa x'għandna nagħmlu b'dik l-informazzjoni? Nifqu nkunu kifra mal-villani, nifqu nkunu punittivi mal-villani. Kif għandna nġestuhom il-villani? X'ħan nagħmlu bihom? Għajnuna, naħseb jien. Jena dik naqbel ħafna magħha. Għajnuna, ġifieri jiena kważi il-ħabs tagħna tortura kbira, pereżempju. Il-ħabs huwa l-iktar post tal-biża li qatt. Jiena qatt ma dħalt Right. għall-grazzja tal. Nixtieq nidħol għax għandi kurzità ovvjament xemm u għaliex. Ħaj jitfak f'depressjoni għal żmien twil. Ma naħsibx li naqbel mal-ħabs. Jien ovvjament minix bniedem li għandi nikkummenta dwar daqata, ma jien personalment naħseb li dik hija tortura kif ġifieri ma nistax nifhem kif għadna s'issa ngħixu f'dinja illi aċċettabbli li titfa' bniedem magħluq bej erba' ħitan. U da ma jistax joħroġ minn hemm ma nistax nifhimha. Issa ma nafx kif huma trattat in-nies il-ħabs, ovvjament m'għandix informazzjoni dwar ħajt il-ħabsin. Imma nsiba vera inhumane. So ija, għalhekk ġifieri l-idea tal-bniedem naħseb dejjem jitwiled tajjeb. U mbagħad iġġelni noħroġ biħsieb dwar il-sistema korrettiva jew ġibni sensittiv. Li hija inġusta. Ekku, jew li mhux qed nipprova nifhem tindirizza iktar. li qed nieħu milli qed tgħid li inti u forsi għax għandi hemm ħafna overlap bejn dak li naħseb jien u dak li qed titrasmetti li inti forsi hemm xi bias li qed nipprova ngħid Jamie jasibha bħali. Hija li isma' ħafna min nies li daħlu l-ħabs meta jiena ħdimt ħafna l-ħabs. Kif waslu hemm huwa ħafna drabi konsegwenza tal-ċirkostanzi soċjali tagħhom, familjali tagħhom. 95-99% minnhom nuqqas ta' missier, jew nuqqas ta' missier, jew nkella nuqqas ta' jew missier li kien diġà l-ħabs. Ġifieri kollhom male role model li ħarsu lejh jgħidu mela biex inkun raġel tkun bħal papa mela nbeħ l-smek. U dik twassal għal ħafna ċirkostanzi, ħafna deċiżjonijiet li wasluhom biex ikunu qegħdin kordin. Għalija li għandu jsiru huwa żewġ affarijiet. One, illi inti tikkuraħ lil dak il-bniedem. Ġifieri jiena naħseb illi xi ħadd li huwa perikolus għandu jiġi Mhux ovvja. imbiet mis-soċjetà biex ma jkunx periklu. Mhux ovvja. Però l-ewwel lan primarju u qed nitkellem b'mod egoist ħafna f'dal-punt. Ġifieri qed nitkellem b'mod li għax jiena nixtieq soċjetà inqas perikoluża u għalli la darba jkun qiegħed fil-konfini, mela inti dak tipprova tikkuraħ mhux tindanna iktar, mhux talqu qisu bestja. Qed naqblu. Mela. Issa, però biex immorru lura Għal-Alla. Jien naħseb illi dis-soċjetà ħolqot metafora, jew ħolqot xi tip ta' narrattiva. Tajjeb. Issa, jalla vera dak li għalmuna meta konna fil-mużew li Alla niżel fostna u xnafin u saru l-mirakli, whatever, u saret dis-sopranatura, insomma, jew whatever, għandek nemuża fuq imnieħ. L-ewwel darba li rajt nemuża u ġew, sorry, skużani. Ma importanti. Naħseb li dak il-mulej li Dak kien. qed jgħid li ismani. Ara xħatejt. Aw ġew ma tidħolx gamiema. Imma l-Ispiritu Santu sar nemuża u ġi jgħidlek, hoj, jien neżisti. Dik jogħġbok Jamie kompli. Però ovvjament forma ta' edukazzjoni inti dejjem kien hemm bżonn, dejjem. Bniedem għandek turih triq tajba x'inhi, għandek tipprova twittilu triq, int meta jkollok tifel tipprova tagħmlu x'inhuma l-aħjar passi li għandu jieħu qed nimmaġina jien. U naħseb il-Knisja kienet xillum ġurnata ma nħoss li għadha. U ngħid ma nħoss li għadha mhux għax tal-lim huwa inkorrett, ma nħoss li għadu relevanti għall-ġenerazzjoni tiegħi. Ma nħoss li l-Knisja progressat jew baqgħet relevanti
għal ximkien fil-marketing department naħseb marru Fallit, jina naħseb kemm il-politiċi u kemm il-knisja fil-marketing politiċi l-istess, marru il-politiċi l-istess. daħna. Ximkien fil-marketing Fallew. kellhom xi ħadd li ma tantx ħadem. Però iva, dejjem kienet hemm biex tigwida u taraf x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Sewwa. Issa meta mbagħad x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, fl-idejat tal-istituzzjoni baqgħu idejat konservattivi. Naħseb mbagħad hemmhekk fej in-nies żvijaw. Meta tajt in-nies vijaw, in-nies. Is-soċjetà, dwar nitkellem fuq Malta, naħseb. Sewa. Jew il-ġenerazzjoni tiegħi, ħa. U dan kemm rridx nirrappreżenta l-ġenerazzjoni tiegħi ta' għaliex ovvjament kulħadd huwa differenti. Ġifieri ma rridx noqgħod nġiegħu nħabba fuq il-ġenerazzjoni, insomma. Li inti l-ambaxxatur ta' minix dik il-persuna. Imma insomma. Alla kemm żvijajt ostja. Mela. Jiena naħseb il-imbagħad awtomatikament meta inti tinduna l-Knisja m'għadix relevanti għal-ħajja tiegħek, mbagħad inti waħdek tibda tirrealizza x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Sewwa. Iva u le. F'liema sens. Hija komplikata ħafna. Dal-ostja fil badna. U qed fakkarni, qed ngħid hekk għax qed fakkarni ħafna f'Missieri. Missieri meta kien żgħar kien abbati, kien Jien tgħid kemm taqt inkun abbati bil-ħaqs insomma. Anke jiena kelli xewqa kbira, jiena kelli xewqa kbira. U issa li qed ngħidha qed nirrikonċilja żewġ sibiet. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Meta kont żgħar kelli xewqa kbira illi nkun assis. Sewwa. U naħseb ġejja wkoll mill-fatt li xtaqt palk, biex naħseb meta kont żgħir, xtaqt li jkolli palk u jkolli udjenza u l-attenzjoni tkun fuqi u jiena nkun il-protagonista xil-qassis. Meta tkun żgħir inti juħduk il-quddiesa inti tinduna li dak palk, dak il-main character, dak jekk jgħid inqumu bil-wifqa, minflok għamilta bil-hip hop, minflok qumu bil-wifqa, ollu jdejkom, meta nilkom, issa kulħadd jagħmel hekk, u meta flok ngħidu sam responsorjali, everybody say ho ho. Mikrofon ġampula. Jay-Z u l-Papa huma l-istess persuna jibsu l-istess ammont ta' ġojellerija, għandhom kru l-istess daqs, id-dar l-istess daqs u allura huma identiċi. Fil-fatt, aħseb dwar ġieli rajt il-Jay-Z u l-Papa fl-istess kamra flimkien? Gotcha, qed niftakar ma f'Missieri. Missieri kien abbati kien għal fucking saċerdot. Salvu Malija kien għal saċerdot. U kien kredenti ħafna, ġir kien jitlob kull jum, kien jorganizzaw il-quddiesa, l-belt, ma missieru kien kristjan ferventi, un-bat ta' xi ma nafx eżatt li ma età, waqt li kien qiegħed is-seminarju, ġifieri kien noviċċju. Kien fit-triq. Folon. Kien folon, kien ma nafx eżatt kif taħdem bil-kwalifiċi, whatever, ma kien wasal biex jibda għaddes. Ma nafx eżatt x'jagħmlu, jew jekk kienx ħajkun patri. Imma dik kienet ġifieri l-orgolju ta' missieru. Missieru kien orgolju ħafna mill-idea li t-tifel tiegħu Salvu Malija kien se jsir. Ma mbagħad f'xi punt intebaħ illi din it-triq mhux għalih u li kien hemm ħafna affarijiet fil-ħajja illi ma esperjenzax. Għax dejjem kien fuq din it-triq ta' missjoni kristjana. Bat ir-ribella għal-alla, ġifieri missieri kien wieħed mill-ewwel nies f'Malta li kien pubblikament għadiju, li kien jgħid affarijiet fil-plays tiegħu illi kienu challenging ħafna lill-Knisja. Kien wieħed minn dawk in-nies illi s-soċjetà kienet ħares lejh bħala disruptor b'mod negattiv, eċetera, eċetera. U għamel karriera hekk, però llum issa li għandu 60 plus qed jerġa' jikkonsidra mhux il-parti ta' Alla jekk Alla jeżistix u jekk hemm ħajja wara mewt, imma l-valur tal-Knisja fis-soċjetà li jkollok dil-istituzzjoni tal-lek data. Jien naħseb li l-Knisja
Naħseb li kieku sabet mod kif kun rilevanti għalija. Kif tista' ssir relevanti għalik il-Knisja? Ħaninsema forsi mhux daqshekk genuine, but I think it's marketing. I do think it's marketing. But how would you... So, I think, jena naħseb illi il-Knisja għal ħafna ġenerazzjonijiet kienu tremendament tajjeb fil-marketing. Yes. L-iktar logo famus il-kurċifis. True. Zgurar. True. Ġviri xċuċu l-swoosh ta' Nike, il-werqa tal-Adidas, kurċifis Kristjan. Jena l-ewwel net ma tistax tibqa' daqshekk konservattiva. Ġifieri jekk inti tara d-dinja kollha qed tinbidel ma tistax inti tibqa' l-istess. Flima mod kieku inti tixtieq li tara Knisja aktar liberali. Anka l-fatt li ejwa Madonna l-qassisin kollha arġiel. L-qassisin kollha ma jistgħux jiżżewġu. Kif da jista' jkellimni fuq li nipprattika l-estinenza meta dadu verġini. U qatt ma meżżejża, naħseb. X'jiġri minn wara l-kwinti. Inti taħseb li l-qassisin għandhom immissu iktar żejżiet. Dik hija teorija tiegħi. U hemmhekk jiena l-Knisja ssir relevanti għalija bħala Jamie Cardona. Imma vera, fil-sens. I mean, ċertu, ġifieri anke bħala struttura li għandek il-Papa Vito li jgħidu huwa l-Vanġelu għax da huwa l-Mażul. Mażul, insomma, politikament, politika tal-Vatikan, x'nafi. Għemmek fejtħol marketing, you know, ġifiri. Ġifiri għalik għandu jkollna l-ewwel Papa Mara, per eżempju. Mux għek assisin nisa, jew l-assisin kunu jistaw jizzewġu, or whatever, jistaw jkollhom it-tfal, u x'nafin. Imma, allura... Issa ma naqs den again, issa jena minnix inti fil-Knisja u talim mux li nafu. Julian jgħamil jgħak bil-ħin. Int kem qiegħed mafus? Għannista namel. Għax inti għed tista' 6:30? Għannista namel 10 minuti oħra. Għanna 10 minuti oħra. Mela, għed ngħidu, jow nkafti tiktar tuħu Nishtiq namel si oħra kieku nista. Mela, la għanna 10 minuti. Mur minn dak li toħroġ minni. Ħanajlek, jiena tħalt għal dil-konversazzjoni minn ħafna aspettattivi. Ġest li nesplora il-personalità tijak. Għal xi raġuni, u konta għattilek anka fuq radio, ma konċ prova nimlik taf kif jena. Dejjem meta kont narak, għax inti kont fuq is-set tal-Limestone Cowboy. Eżatt, ejwa. I took a liking to you. I don't know why the fuck that happened, really. So il-ġommalli, jaġibjaġi. Da bromance leġendarju. L-ewel għalli għandi zejza sabiħa. Jienet najdlu meta konti fel-zer, kon nifansjak daċ. Ma konċet mux, not in that way. I'm gonna get cancelled by the end of this fucking podcast. Fil-kas nġi naħdem għal-bej. Tajjeb. Kif inu xol mal-bej? Joġbok il-radio, għaxa parti teatru u xismu għandek il-breakfast show li tamlu kull-jum. Ekku. Ovvjament, minnix ħafna bdejt n-qum fil-ħodu kmini dak il-ħinijiet u saret il-rutina tijaj, pero sibt mod kif indur madwar. U minnix realizzajt li actually tajb biex n-qum fil-ħodu. Minnix wieħed li nisħet ħajti jew inqumu nibqa' minnar enerġija għal 3 sigħat 4, anzi, anke jekk norqod satejt tlieta. Issra. Norqod wara l-offsinar, l-lum hekk għamilt pereżempju, dal-lejl rqgħet xi u nofsa fil-ħodu, mbagħad qomt xi l-5 u issa wara l-offsinar qabel ġejta u rqat. Però iva, fis-sens, ir-radju mhux l-ikbar passjoni ta' ħajti, imma nħobbu. Mux ħannejdlek li ma nħobbux jew li qed nagħmlu għal. Għax fakna ketxu kumbal. Le, però ovvjament joġobni ħafna. Anka dak il-kuntatt ma' n-nies u għasab. X'għandir fil-verità l-medja toġobni kollha.
Il-Going Fan Eurosport Garmin Relay Tri reġat mana. Nar il-ħadd 23 ta' Ġunju atmosfera dejjem tal-ġen jekk inx imsieħeb fi klabb jew qegħdin grupp ta' xogħol li tridu tiġu tieħdu sija buzz dan huwa l-avveniment għalik. Imla l-formola billi segwi l-link fid-deskrizzjoni. Nar il-ħadd 23 ta' Ġunju ir-Relay Tri narakom. Fejn tara ksejjer? Fit-television ma nasibx li huwa it-traġit talik. Jinteressani ħafna, imma qatt ma kelli stejjer ta' suċċess bit-television inħoss. Ma kellek stejjer ta' suċċess Anzi nixtieq, ġifieri x-xewqa tiegħi hija li nipproduċi television ukoll. U nista' nipproduċi xi ħaġa. U li kellek tipproduċi television, x'tib ta' television tipproduċi? Eżempju, sitcom nixtieq nerġa' nipproduċi sitcom ma li jkun sitcom tajjeb, għax apparti nħobb nirrextaħ, nħobb nikdbu. Ma sitcom tajjeb mhux dipendenti fuq l-iskript bħalma u l-one man show. Mhux biss ta' teknikament, ġifieri anke fejn jidħol camera work u naħa viżiva taf kif. Imma hemm sitcoms illi jiġu nifmoħħi illi teknikament mhumiex daqshekk prekattivi. Imma tgħidha ta' xorta mawx. U xorta nħoss li għadna neqsin daqxejn mill mux minn nis li staxaw nis, tajbin ħafna. Imma jew, Bil-lat tekniku għetajt? Eżatt, għax ma jimbat jew jitħol budget. Ma per eżempju xaġa bħal Modern Family, per eżempju, ġili rajtu. Imma xorta għadha trid il-flus. Le, ovvja le, flus trid, pero jiena perswas li mill-lat tekniku Modern Family, jew verżjoni ta' Modern Family li taħdem mill-lat tekniku. Friends, allura, Friends huwa inqas tekniku. Jiena naħseb li Friends huwa as tekniku qatt ma rajtu ma sax nagħmel. Jew jien għax IT crowd rajtu. Per eżempju, inti tajt dak, per eżempju ta' Sheldon. Big Bang Theory. Big Bang Theory. Eżatt, Big Bang Theory. Dak, teknikament, issa tipproduċi programm live fuq television l-istess. Ġifieri m'hemmx differenza. I mean, ovvjament fil-livell, m'hemmx differenza bejn li tipproduċi sitcom bit-tri camera setup, just studio. Għal-program ta' Angela ġus wara l-ofsenar fuq il-TVM. Għax huwa l-istess. Dek tagħmlu ġokċina, jew ġosolat, ma nafx il-Madonna tagħmlu. Issa jiena naħseb li dik il-kapaċità teknika teżisti. Teżisti. Jiena naħseb li teżisti wkoll imma qatt ma ġiet imrawma biżejjed hija l-ħakma tal-kidba. Dik neqsin ħafna minna. U kidba bil-Malti, neqsin ħafna mill-kittiba. Ġifieri anke teatru ma tantx. Issa jiena ħoss li hawn numru ta' kittiba li not li żgur bħala wieħed minnhom, illi jekk tintefgħu f'kamra fl-imkien tagħmlu writers table. Mhux se nkun pompusu inklużi li ma nixtieq nkun hemm. Tkun tajb. Ngħaddisem, nixtieq ngħaddisem. Perswas illi wasalna f'punt fl-istorja tad-drama Maltija, tad-drammatiċiżmu Maltija. Dramaturgical standpoint. Illi jistaw jinkidbu affarijiet li huma faċli li tipproduċihom. U fl-istess ħin huma id-diffikultà hija bħalma bdejta l-ewwel. Fejn ħad tipproduċihom? U li trid tipproduċi wieħed fil-ġimgħa. Da tiktbu minn qabel u minn iż-żobbaba ħajtik il-flus biex tikteb biex tintefa'. Mhux għax minn ħajtik il-flus, għax issibhom. Għajd li fejta. Issibhom. Biex tipproduċi xi ħaġa bħal dik li ma tix ħafna flus, issibhom. Naqbel. Lim istituzzjoni ħattijilek u lim istituzzjoni inti ħatħallik bħalissa. Tiżviluppa xi ħaġa għal xhur jekk hemm bżonn snin. Biex inti once li tkun biex tipproduċi program fuq il-television inti u din naħseb kull stazzjoni, ġifier m'għandix nitfass I pinpoint. Hemm stazzjonijiet li għandhom responsabilità ikbar minn stazzjonijiet oħrajn. Sewwa. X'għandu nazzjonali, għattajjel ma tixinteġu. Imma inti, kif Madonna issir taf li għandek program f'Awwissu u dajrit joħroġ f'Ottubru. Mhux hekk. U kull sena, Madonna, kull sena. Mela kif tista' inti tistenna li l-level ħajkun għoli? Kif? U television qed nitilfuh, qed nitilfuh. Totalment.
U jaħasrax kif qed ngħidu, pereżempju, hemm numru ta' kittieba illi jekk jimpenjaw ruhom fit-televiżjoni, naħseb li jistgħu jagħmlu biċċa xogħol tajba. Not lilek, not il-Carlos, not il-Abigail, not il-Simon, Oh, kemm nħobba. star, li perswas. Berżebbuġija oħra. Dik bil-Berżebbuġa. Mela. Warajja kienet toqgħod. Interessanti. Ftit l-isfel. Hemm numru ta' nies mill-Mosta. Il-Mosta hemm nukleju ta' artisti. U issa niskopri li anka Berżebbuġa. L-aħħar darba kont qiegħed. Malcolm Gallia kon Berżebbuġa pereżempju. L-aħħar persona li Kont taħseb li Berżebbuġa. Berżebbuġa u Berżebbuġi. fucking Malcolm Gallia. Tony Ma Bezzina kien tal-Masquerade, hemm Bezzina wkoll Berżebbuġin dawk. Isra. Jew għandhom Berżebbuġin jekk mhux sejr żball. Jew Ovvjament, aħna fil-fatt, ir-raġuni li il-programm tiegħi il-każin qiegħed fuq Talkies huwa illi il-kondizzjonijiet li joffru il-producer huma żgur huma l-aħjar fil-pajjiż. Smajta di. L-aħjar fil-pajjiż. Smajta di. Ġuri, meta inti bħala producer tibda tkellem ma' dak u ma' liħor, eċetera, eċetera. Go Talkies, din ħass li ġenwinament jinteressom illi b'xi mod intejbu l-kwalità. Smajta di. Però qatt maħdimt magħhom fuq drama, jew fuq pereżempju comedy. Taf nixtieq eżempju il-ħaġa li jmiss li nixtieq nipproduċi għat-television u di xi ħaġa li provajt nagħmel għall-bej u ma ħarġitx, ġifieri konna filmna xi 3 episodi. Very much inspired by Sacha Baron Cohen, sewwa fejn jiena I dress in disguise. U kont intervistajt, ġifieri lil Matthew ta' River of Love intervistajtu pereżempju. Father David Muscat intervistajtu wkoll. You know, in disguise. Għamilta di. Għamilta, filmjajta, ġifieri hemm il-footage x'imkien. U ma qatt ma xandartu? Le, għatma xandartu. Matthew ftit wara l-intervista kien induna, insomma, u kien batinna xie jitra bl-avukat, insomma. Le, għax bat affiċinajnieħ biex nitolbu permess li xandar għafolja kien iffirma, ma konniex daqsek marfa dwar, eżatt. Imma jiex ħaġa li nixtieq nagħmel ħafna. Ħafna nixtieq nagħmelha. U Malta bħalissa nħoss li hemm bżonna. Somma, nixtieq għandi idejat biex niproduċi għat-television. Bro, jalla, issib il-mezzi, jalla, jekk ikollok xi idejat, tiġu taqsamhom miegħi u nara forsi nistgħu xi nħawdu xi ħaġa flimkien ikun gostu pjaċir u l-nur li parti mit-traġit kreattiv tiegħek. Mhux għax għandi bżonn riklam, imma ħana għamel reċensjoni tal-aħħar, jien mort nara dil-qaħba play, mort b'aspettativi pjuttost għolin għax kien hemm numru ta' nies bħas-soltu kien minn għalija il-ġimgħa fil-għaxija fej konta jien u ma kelli xabtit noħroġ u kienet ġimgħa ta' żibbel u l-mara jien u l-mara tinħarsu lej xurġin. Il-mara hija ħafna iktar soċjali minni, speċi għalli x'ħanamli ħanlesti jew le, għax kif qed ngħidlek il-mara tiegħi qaddisa kultant ħafna drabi qaddisa mixja fl-art. Però kelli xewqa biex nara biex ħriġt. Mort hemmhekk u kont ġifieri kuntent sentir men. Napprezza. Kuntent sentir biex nara li hawn nies fostna hekk li għandhom dik il-kapaċità. Napprezza, vera napprezza. Vera boost ta' self-esteem tal-pajjiż inti sieħbi. Hekk taħseb? Interament. Onestament. Ġifieri, jekk nies iridu jixtru biljetti kif jagħmlu? theaternextdoor.com.mt minn hemmhekk. At this point jien jekk il-biljetti ħajbqgħu jinbijaw daħ nibqa' niftaħha. Ġifieri jien tal-weekend niftaħ il-weekend ta' wara. Tal-ġen. Fil-fatt meta kont hemmhekk jiena qatt li ħatamel 53 wirja. U se tajli 58. Qegħdin 58 bħalissa, jżidna weekend ieħor. Kull wieħed nagħmlu 5 shows. Mela, bro, nawguralek kull suċċess. Jaħsba xaqt nibqa' si oħra, ma diġà. Ma titmur tħejjiru hekk. Qabel ma tmur tal-aħħar, qabel ma titla' fuq il-palk x'tagħmel? Għaliex iġġerriħ. Għajdu warm up a bit, speċjalment għax naġġel ħafna biex nitkellem, pereżempju, u naħtaf ħafna kliem. Biex żgur nifti hemm daqsxejn eżerċizzi x'nagħmel biex da. Illum il-ġurnata din peress li il-nagħmel ħafna ma nħoss xorta kollok dik id-daqsxejn eċitament. Imma nkun pjuttost rilassat, isu xejn mhu xejn. Meta jkolli teatru ieħor u mbagħad, pereżempju, meta
ma timmedita jew tagħmel stretching apparti tagħmel dal-warm-ups. Jiddependi l-bicċa xogħol li ħanamel. Le, di-darba. Darba, Issa ħatmur hemmhekk u ġest nitaf ma sħabi, forsi. Tuxi blok ieħor? Le, pejpu sigaret, nispera mhux qed tisma' ommi. Nħejda xejn, imbagħad li nagħmel waqda, jien nibda minn taħt il-show taħt l-udjenza. Nara l-udjenza dieħla, hemmhekk kolli dik il-kwarta. Nara l-udjenza dieħla, nara kif l-udjenza jekk tidirx li udjenza li għandha bżonn tqum daqsxejn fuq tagħha pereżempju, jew x'udjenza ngħid l-għalek masturbjużi pereżempju, ngħid daw mhux se jdejqu jitqu. Kif? Tejna ħafna nibda nara l-udjenza dieħla. Imma kull show differenti, ġifiri, show ta' qabel di kienet vera heavy, kienet vera deep. U dik kolli bżon nidħol fil-karattru, di tajbux għat namel il-karattru tijaj. Imma l-oħra nidħol fil-karattru, namel isum mantra kull jum niktab fuq karta, nejt jena sagristan, jena ek, jena metkon zaħir kontek, jena l-lum il-ritek, jena taf kif, u naqra kull jum. U dajem nżid maħħa, per eżempju. U kienet ġifiri għattu li tatni direttriċi li kienet d-dereġini. Imma insomma, Għadarba li misnitlu f'dan il- Skużani, vera zvijajt. U nishtiq li nista namel iktar. Bro, nerġon ta' żgurina menti. Yes. Żgur. Jek tit immorru niskru. Tlaqna. L-għal tajjeb. Ciao. Mela, tlaqna.